Nofs l-istudenti mhux qed jgħaddu mis-sistema edukattiva tagħna. Dak iż-żmien kulħadd qal li mint miġnun, this will never work. Possibbli ma nistgħux naspiraw għal xi ħaġa aħjar. Pereżempju f'2024 iktar minn wieħed minn kull 5 min nies ġab ju. Il-pubbliku Malti jgħid, alright, da jaf x'inhi jagħmel. Bomba. Mek fejn ġrat waħda mill-aħjar affarijiet li qatt seta' ġrat li fajti. Għax in-ngħid fuq il-bord li ċaqlaq b'mod oriġinali ħafna. Il-podcast tal-lum huwa ma' Morgan Parnis. Morgan huwa ħabib tiegħi, però wkoll imprenditur fuq sma varji. U wkoll dak li sejjes dak li fonda Knights College. U għaldaqstant illum ma' Morgan ħanitkellmu dwar kif jara hu l-ġejjieni ta' l-edukazzjoni għandu jkun. X'inhu jagħmel huwa f'dan il-qasam, kif jara d-dinja tal-AI jew l-avvent tal-AI li qed jinfluwenza jew għandu jinfluwenza il-futur tal-edukazzjoni. Bla dubju, konverzazzjoni interessanti immens għal kull minn għandu dan il-qalbu, dan il-suġġett li huwa daqstant fundamentali li missa tajt ma' kollox fis-soċjetà. Qabel ma nibda, nixtieq nirringrazzja l-numru ta' azzjendi li l-najtuna daqqatit biex dan il-podcast, dan il-proġett nkun nistgħu nkomplu natwaqh u nadduh lilkom. Dawn huma l-Alberta, il-Plant tal-Garmin, il-ISS, il-Pat Artisanal, nirringrazzja l-Browns, Maple, il-Melita, li blajnuna tagħhom nkunu nistgħu anke nxandru meta noħorġu live fil-każin, pereżempju. Nirringrazzja lid-Defender, grazzi tal-Max Motion, il-Kini, il-Wellbees, wellbees.mt u għal-post fejn nagħmel ix-xirja tiegħi. Grazzi kbira l-Business Labs minn fejn aħna noperaw. Grazzi immens, guys, intom għajnuna tremenda. Nirringrazzjaw ukoll, mhux nirringrazzjaw, fakkarkom, il-każin. Morru żuru il-paġna mhux is-sala speċjal podcast u għamlu like u subscribe ma' dawn l-affarijiet kollha ħankun nistgħu nkomplu naġġornawkom b'dak il-proġett. Qabel ma nagħlaq patreon.com/ġomalija minn qalbi il-Patreons id-nongbar. Aħna nibdew jien u Morgan. Sur Morgan, Sur Morgan, inti persuna li għandek missjoni, il-missjoni jew waħda mill-missjonijiet tiegħek bla dubju hija illi tara kif ittejjeb l-esperjenza edukattiva li ovvjament għandha ħafna miri li huma sbieħ li jemerġu minnha speċi dik il-missjoni ċentrali, però inti persuna illi s-sistema edukattiva kampajt sew fiha biex jimmotivak biex tbiddel sistema li lilek servitek. Fair enough. Naħseb l-iktar ħaġa importanti li wieħed jista' jaħseb fuqha hija għax kampajt ma jfissirx li hija tajba jew tixtieq tieqaf hemmhekk. Naħseb bħala ċittadin u business leader l-objective tiegħi huwa li insib xi ħaġa u nagħmilha għall-aħjar u nħalli xi ħaġa aħjar milli sibt. U għaldaqstant il-missjoni tagħna hija dejjem li insibu metodi aħjar ta' kif nistgħu ngħinu l-kull min qiegħed fil-kamp tal-edukazzjoni, kull min għaddej mill-iskola biex isib sistema ta' kif jista' jifjorixxi u isib l-għanijiet tiegħu. Issa kif ukoll nistgħu nitlu f'ħafna Għandna ħafna mistoqsijiet eżatt dwar il-metodi x'inhuma, ma mela semmejt il-kelma aħjar. Dik l-aħjar speċjal investigaw x'inhi esperjenza aħjar? Aħjar, mela, għandek is-sistema llum il-ġurnata jien niddiskrivu ftit kif taħdem is-sistema li trabbejt fiha jiena. Mela is-sistema li trabbejt fiha jiena kienet li ovvjament tmur fil-compulsory education, ġi għandek il-primarja, is-sekondarja, u jekk ikollok ċertu affinità lejn l-iskola tista' tkompli tistudja at sixth form level, università u minn hemmhekk imbagħad tidħol fil-kamp tax-xogħol. Imma dik il-trajettorja għal ftit minna jew għal numru minna hija linear. Ġifieri tista' tibqa' għaddej, jekk inti kapaċi tgħaddi mill-eżamijiet tista' tagħmilhom u tista' tibqa' tipproċedi. U biex nkunu ċari, inti dak it-triq li għamilt? Dik hija triq li ħadd jiena iva. Sewwa. Però mbagħad hemm ħadd ieħor bħali pereżempju. Li dik it-triq assolutament kienet ma mhux linear qas nafx tiġi sausage dog. Sewwa, u inti xtaqt li toffri xi ħaġa differenti. Iva, infatti għalina l-education mhix xi ħaġa linear għax inti għandek ħafna affarijiet jiġru f'ħajtek
li titgħallem as you go along u tista' tippivitja f'dak it-trajettorja. Imma jena nżommu aktar sempliċi. Xi tfisser? Mela, jekk inti jiena tal-1980, allura tal-80s u s-sistema tal-istudjajt fiha jiena fil-verità mhux li nbidlet ħafna sallum il-ġurnata. X'kienet di? Għandek l-eżamijiet, jekk inti kapaċi tiftakar għall-eżami bl-amment, hemm ċans kbir li ħatgħaddi. Sewa. Imma l-eżami ħafna drabi qed x'qed jittestjak. Tiftakarx u tistax tikteb dak li kien hemm fil-ktieb u li tallimt fil-klassi. Rari l-eżami jkun vera qed jittestja kemm inti kapaċi tapplika xi ħaġa fil-ħajja vera. Da jisu qed nagħlmek tidħol ġok ċina, bażikament qed nagħlmek kif tuża l-equipment tal-ċina, qed nagħlmek x'inhuma l-ingredjenti u daqshekk. U mbagħad wara ma mhux qed nagħlmek kif tapplikhom, kif issajjar. U naħseb dik hija l-biċċa li qed imbagħtu ħafna fiha. Il-biċċa prattika. Il-biċċa prattika. Ġifieri inti fil-verità la darba mbagħad tispiċċa mill-bank tal-iskola. Kemm inti kapaċi tapplika dak li tallimt u tagħmluha benefiċċju għalik u għall-employer tiegħek jew il-kumpanija forsi li ddeċidejt li tiftaħ. U naħseb dik hija biċċa super important. Ġifieri critical thinking u l-application hija xi ħaġa li mhux dejjem faċilment qed narawha ssir. Kapaċi niftakru x'kien hemm fil-ktieb, jekk niftakru għax ġiela ħafna drabi naraw ħafna sistemi li l-istudenti jistudjaw bl-amment tal-eżami, spiċċa l-eżami jekk għaddew minnu jekk issaqsihom l-istess ħaġa sena wara żgur jiftakru x'kien hemm miktub. U daqshekk. U dik mhux sistema utli, mhux sistema tajba, u qed tagħti biss vantaġġ il min kapaċi jiftakar. U naħseb hemm barra hemm ħafna nies kapaċi u jekk intuhom iċ-ċans li jimirħu, intuhom iċ-ċans li jistgħu dak li qed jaraw, dak li qed josservaw, dak li qed jassimilaw ikunu kapaċi jimplementawh f'daqqa waħda. Poġġejna soċjetà hemm barra li mhux qed tistudja l-blamment, imma soċjetà li qed taħdem qed tistudja u qed tapplika ruħha biex tkun kapaċi tkun ċittadin aħjar. Inti tiddeskrivi essenzjalment sistema li hija inkompleta. Li għandek il-parti l-akkademika li inti tieħu it-tarif qiegħda hemm u koll għandek xi kritika li jiena nikkonkorri magħha. Li inti tistudja speċa il-kontenut u mbagħad tasal isu ġrejt ġirja sal-eżami u mbagħad fl-eżami isek tajt oħra tisaħ list u kważi ma fejn iżomm kważi xejn speċa m'għandekx isu għandek raġuni għal fejżom. Però nixtieq nerġa' lura l-esperjenza tiegħek. Jiena interessani ħafna nara kif wasalt għal ħsieb u għal-mod kif tara d-dinja inti llum il-ġurnata. Għax nerġa' ngħid inti llum imprenditur għandek xi 3-4-5 kumpaniji insomma li tuħu ħsieb, għandek familja, jiġri minkejja li għaddejt minn sistema inkompleta, qed nimmaġna li kien hemm affarijiet oħra li inti mbagħad issupplementajt ma' traġitt tiegħek biex inti ssir forsi daqsxejn iktar dinamiku bħala persuna biex kun tista' tagħmel l-affarijiet li inti tagħmelhom. Jiena korrett? Dwar din l-analiżi tiegħi? Naħseb kont laki ħafna fil-ħajja. Ġej minn familja normali, tifel li trabbejt minħal qormi, mort l-iskola primarja ta' St. George u minn hemmhekk bdejna għax fi żmieni kont tibda bl-eżamijiet mill-year 3, jiġi kien vera kmieni. U wara li spiċċajt il-primarja kont iddeċidejt li mmur il-Junior Lyceum u kull ma għamilt sena ma għax ħassejt li f'dik is-sena li dak li kont qed nara u dak li kont qed nitgħallem ma ħassejtux li kien xi ħaġa li fejn xtaqt immur bih. Ma bdejtx inħoss li qed nieħu biżejjed minn dak li kont qed nesperjenza. U l-iskola ħadd tmur kont xi ħaġa li tiddeċidiha inti? Iva. Almenu kont ukoll daqsxejn laki mill-aspett tal-familja li l-ġenituri tiegħi dejjem hemmnu fid-deċiżjoni li kont qed nieħu. Forsi hemm raġunijiet il għaliex jiena l-ikbar minn ħuti u minħabba affarijiet familjari kelli nikber malaj, for a better word, u kelli nimmatura kmieni. Allora kelli ftit dak it-tip ta' awareness u niftakar fil-Form 1 tal-Junior Lyceum għattilhom qed mhux ħataħdem. Qed ħan nibda l-iskola, għamilt il-common entrance u hemmhekk fejn ġrat waħda mill-aħjar affarijiet li qatt seta' ġrat li f'ħajti fl-opinjoni tiegħi li kienet is-secondary school, mort Sant'Agta.
U hemmhekk ġejt espost mhux biss għal good education, ġifieri hemmhekk konna nakex dak iż-żmien il-common entrance kien iġib ċertu grade u għalkemm żgur ma kontx top of the class biex tħalt f'Sant'Agta, imma hemmhekk fejn stajt nibda nifhem ftit x'jista' jiġri beyond l-eżamijiet u l-klassi. Sant'Agta minn dejjem kienet prattikat ġifieri sistemi skejjel li qed japplikaw dawn l-affarijiet li nħaddam fihom. U kienu kon ħafna extracurricular activities, minn hemmhekk ġejt esposta l-atletika u l-atletika nifħajti ħafna biex inkun dak li illum. Kenna exposure għall-operetti, kenna exposure għall-crafts, għall-arti. Għamilt operetti ju? Iwa, u ovvjament tista' timmaġina Form 1 xi ħadd bil-figura tiegħi li bes Form 1 kien imissek tilbes ta' marra jew ta' tfajla. Skont l-operetta xi tkun. Ovvjament kont l-iktar waħda kera fuq l-istage. X'kienet l-operetta? Ma nafx jekk hux Pirates of Penzance l-ewwel waħda kien hemm ħafna, għax kull sena kienu hemm waħda u dejjem kienu jimbuttawni jew biex nieħdu sem fl-operetta jew nkella fil-production tagħha. Ara tkun diġà qed titgħallem ċertu skills. Dak hemmhekk tal-MSSP hu. Ekku. Infatti l-iskola aħna nirriferu għalija Sant'Agta, ma l-iskola propri sema St. Paul's Missionary College. Naf numru ta' nies minn hemm, inti Simon Vella, Dylan Sejkel, u naf numru oħrajn anke pereżempju issa nagħmel podcast ma' Father Giovan pereżempju. U reċentament mort tajt talk hemmhekk. Stranentom in-nies li ħarġu minn hemm jew l-kultura hemmhekk hija value driven ħafna. U intom nies illi tirrispettaw ħafna l-kompetenza. Meta niltaqa' magħek kważi nkun naf li xi ħadd ġej mill-MSSP jagħmlu biċċa xogħol tajba. U Father Martin. Iva. Father Martin Xirja, Father Karm. Ekku. Għamin dawn nies tal-bieħ. Insomma, intom klikka tajba. Li rrid ngħid, intom klikka tajba. Bibta tal-podcast kif qegħdin hawnhekk nixtieq infakkarkom sabiex iżżuru l-paġa tal-Każin, tafsu like, tafsu subscribe għax inwedukom li l-Każin din is-sena se jkun l-iżjed pjattaforma ta' dibattitu f'Malta, eċċitanti, ħielsa, kritika, riċerkat. Insomma, fimtuh il-punt. Morru, għafsu like, subscribe. Ciao. Mela, mort l-MSSP, hemmhekk ġejt espost għall-operetti, għall-sports, għall-extracurricular activities, u minn hemmhekk x'bdejt tifhem dwar id-dinja? L-ewwel nett li inti jiġri minnek dak li tapplika għalih fih, x'qed nipprova ngħid. Kenna l-opportunità biex niċċellinġaw anke l-status quo. Pereżempju, waħda mill-affarijiet li nixtieq nirrakkonta anke dwar dik l-iskola, imma li bqajt nemmen ħafna fiha. Mela kien hemm għallim partikolari. U dal-mod tiegħu ta' kif jippenalizzak kien daqsxejn mega old school. Kien itik il-copies, tipo il-passato remoto ta' xi verb bit-Taljan. U kien jivvinta xi wieħed super diffiċli biex żgur tispiċċa. U jiena kont għadni Form 1 żgur kont, qed dima ta' mhix sens biċċa xogħol. Kif nistgħu niġġieldu s-sistema? Nagħmlu Students Council. Għamilna l-Students Council, naħseb fl-antik kien hemm ma kienx għadu jesisti, u rġajna għamilna Students Council, tellajna dil-ħaġa fuq l-Student Council, tella tumbat għand ir-rettur biex jiġu diskussa, u minn hemmhekk they listened u waqfuha. Jiġri kien hemm affarijiet li l-iskola kienet tittik iċ-ċans biex tapplika l-affarijiet anke jekk forsi kellha tmur kontra azzjoni forsi ta' xi għallim li kien hemm hemmhekk. Kien hemm dawk l-affarijiet kelli ċans li Talmek id-demokrazija ġifieri di wkoll. U talmek ovvjament trid titgħallem tmexxi l-punt tiegħek, targumentaħ il-punt tiegħek, tajba. U ma naħsibx li kull skola tkun lesta li jekk hemm xi ħaġa bħal di jaqbdu jisimgħu u jtuk l-opportunità, speċjalment jekk ma kienx hemm illum ġurnata żgur għadu għaddej l-Student Council, kien hemm l-opportunità li nipprattika l-isport, minn hemmhekk skoprejt li kont tajjeb fl-atletika. U naħseb waħda mill-affarijiet li kelli naċċetta u li jekk nixtieq nipprattika l-atletika b'mod dixxiplinat regolari kuljum biex nikkompeti b'mod nazzjonali, ma nistax ma nkunx attent fil-klassi. U mbagħad bħalma forsi jagħmlu ħafna mur il-privat. Din l-idea li tuħsib il-ħadd li inti sistema dietek imma ma jfissirx li hija sistema tajba u ma nippruvax nikorrija. Ġej ukoll minn hemmhekk illi forsi jalmukom xi daqsxejn taħsbu wkoll naqra f'ħadd ieħor. Ifhem l-iskola hija ffundata minn azzjoni missjonarja.
Iġi għalkemm qatt ma kienu jiġu fuqna jisu biex nifissaw fuq il-missjoni, ma they walked the talk naħseb, u dik il-ħaġa li bla ma jiġu jinforzaw fuq hekk tħossa b'xiftit jew żgur ikoll effett fuq il-persuna. Ovvjament hemm il-familja wkoll il-values tagħna huma wkoll ġejjin mill-aspett tal-familja. Ġifieri naħseb kontlak li minnaħa ta' familja kif għadd ġejt minn familja normali ħafna, ġej minn familja fej il-papa tiegħi kien most of the time niftakru jaħdem, very hard working guy, u allura dejjem rajt li jekk xi ħadd to work hard, il-mama kienet tieħu ħsiebna for most of the time imbagħad għamlet żmien ukoll kienet ħarġet taħdem u kellha challenges tagħha imma wkoll. Fil-fatt inti l-ewwel li kellek tikber malajr. Għalfejn kellek tikber malajr? Jinta xi 4 jew 5 il-mama kellha postnatal depression u it took a beating on her, ġifieri vera kienet sabita diffiċli biex toħroġ minna, safrat tant, kien hemm minna n-niet li kienu ħaduni under their wing for a number of years, sama il-mama kienet tista' tirkupra, xorta kont nara l-ommi kuljum fil-weekend. Kif kont tħossok dwar il-biċċa tax-xogħol? Fil-verità illum il-ġurnata meta nħares lejn dak iż-żmien qatt ma rajta stramba l-ħaġa, vera kont nieħu gost, kont maħbub minn n-niet illum il-ġurnata kelli a second set of parents ċertu punt. U minn hemmhekk tallimt xi tfisser l-imħabba. Daw ma kellhomx flus, ovvjament kelli ġiex sets of tan-nanniet imma nannit partikolari konniex għandhom kważi kuljum. U għalkemm ma kellhomx flus, għax literalment nasan ngħid kienu foqra, imma kelli kollox. U dik l-imħabba naħseb għamlitni wkoll il-person li jien illum, ovvjament il-parents tiegħi wkoll, imma il-biċċa tactile, il-biċċa tat-tanni, il-biċċa li they nurture you, ħassejta ħafna minn n-nitt tiegħi. Do you feel like you're a nurturing person? Skont il-min issaqsi naħseb. Illa li jekk issaqsi l-tfal tiegħi forsi xi kultant nisbalja milli nistenna ħafna minn għandhom billi nippuxjhom ta' ġifieri għax nemmen they can do more, they can be better. Insiba. Can that not also be nurtured? Like, can that not coexist with the nurturing more? Nispera li għax inkella qed infalli bħala missier. Naħseb fuq il-post tax-xogħol insiba ftit iktar faċli to be a mentor. Yeah. I'm a straight talker imma ġifieri miegħi dejjem ta' fejn int ma tantx ħan inqeda bin-nuendos, ġifieri ngħidlek kemm fit-tajjeb u kemm fil-ħażin. Imma dejjem I made sure li dak li jkun jista' jifhem li it's coming from a good place u naħseb illum il-ġurnata dik vera ħadmet favorija. Għax kull min ikellimni anke jekk ngħidlek xi ħaġa, taf li we're talking about a situation, about something that we need to overcome, but it's not personal and after that meeting, after that call, ħbib konna mija nibqgħu. So the nurturing skont kif tħares lejh, għalkemm għandi background ta' psychology ma naħseb mhix l-ikbar strong suit tiegħi. Għat l-ewwel, ma konna l-ewwel ninvestigaw speċa dan l-statement tiegħek ta' kelli nikber malajr. Sa inti għat li ta' din kienet frott il-fatt li l-mami kienet edbati ta' eta zaħira. Pero kollu batat li jisma kienem il-nanniet illi kienet iġbu ċertu ekwilibrju f'ħajti. Allora, dan l-statement ta' kelli nikber malajr, kif kienet timmanifesta ruħa dan il-bżon li tikber malajr? Fiex? Kif kont qed tikber malajr? Naħseb f'numru ta' ċirkostanzi kmieni fil-ħajja kelli nkun leader is not the right word, għax meta tkun qed tagħmilhom ta' dik li taqqas biss tiġik frasek dik il-ħaġa, just li that you need to act, li trid tieħu deċiżjoni u trid tapplika fit-tajjeb u fil-ħażin. Allora dik hija jekkux il-parti familjari viżavi ħuti dwar is-sitwazzjoni li kont fiha tal-familja, dwar l-iskola, fil-verità I still recall a very, very happy childhood. Imma naħseb jekk tarani dejjem kien hemm xi ritratt jew xi kamera in the background, which kien ikun ħafna drabi serju. U naħseb għadu hekk sallum. Imma I feel very happy inside, ġifieri skont milli ma lenti tkun qed tħares lejn is-sitwazzjoni. X'tip ta' deċiżjonijiet qed titkellem dwarhom? Maħutek pereżempju.
Is-sitwazzjoni per esempio to read the situation at home. Jekk ommi għalkemm mbagħad kienet ħarġet minn dak l-episodju ta' depression, imma kien hemm a few other episodes in life, understanding those situations and taking action and making sure li ta' madwarek qed jifhmu li il-mami bħalissa mhux qiegħda sew. Then you learn to read the people around you. Tkun tgħix id-dar. U kien xogħolok li tikkomunika lil-ħutek di pereżempju? Iva, naħseb dik żgur ma kienx strong suit tal-papa. Il-papa would have been the working horse, imma dil-parti ma kienx jinqala fiha żgur. Jekk kienet ikun qed iħossa ma kienx kapaċi jikkomunika. Rajja xi ħaġa li I felt it was my role to step in and make sure li we navigate the situation. Għax dadin nitkellmu wkoll fi żmien li mental health ma tantx kienet xi ħaġa li faċli nitkellmu fuqha. Jiġifieri llum il-ġurnata it's normal. People understand that if someone is going through a difficult time, there are ways and means ta' kif tista' tajni xi ħadd. Dak iż-żmien jien niftakar nista' madwar l-hom jgħidu inti għalfejn tinkwieta fuq di. Mhux xejdi. Għalija dik il-mixej kienet tkun xi ħaġa enormi, jiġifieri ma kienx tkun kapaċi tikkopja dik is-sitwazzjoni. Eventually sabet l-għajnuna, ħadet il-kura u naħseb di kienet ħafna to overcome the situation. X'tat lilek din is-sitwazzjoni, speċi tatek għamlitek iżjed reżiljenti, għamlitek xaħat li japprezza aktar is-support? Li naħseb li tatni dak iż-żmien huwa li tkun kapaċi tifhem li hemm affarijiet that are beyond you u you need to find a solution to make it work for you and for the people around you. U għal daqstant ma kontx nifhem biżżejjed jiena I was able to read the room or to fil-verità to understand my mom, m'hemm xi komplessità kbira. Imma għal grazzja talla kelli sitwazzjoni madwar li kien hemm min jisma' wkoll, ġifieri fuq dawn l-affarijiet where it counted. Kien ikolli ġrajt ma' ħuti ta' ġifieri, imma where it counts konna nkunu one team, one family, u konna ngħinu xulxin u ngħinu ta' madwarna. U naħseb dik il-ħaġa sibta konvenjenti ħafna x'ma' żmien. Connecting the dots and understanding people, it becomes a very important trait in leadership. Yeah. Bibtijaj il-pata krips metodu artiġjanali u mal krips favoriti tijaj minn misdu l-borza anke ċieħ ta' rosemary jifqaw għandhom il-high oilic sunflower oil li jagħmluhom ħafna aħjar għas-saħħa. Tabija, m'għandekx idea u mhux se jkollok għax ħanispiċċa. Pata, Italian quality, guaranteed. Xtieq se naqbad naqra fuq xtara problematik fis-sistema b'mod naqra iktar granolari, speċa fil-bidu tkellimna b'mod li forsi huwa ftit iktar fuq prinċipji, ma speċa nixtieq nifhem meta nersqu iktar viċin tagħha u nara higher resolution. Sistemikament. X'huma n-nuqqasijiet li tidentifika meta tħares li s-sistema edukattiva preżenti? On paper, numru ta' affarijiet qed jaħdmu sew. Jiġifieri aħna għandna waħda mill-aħjar rati fl-Ewropa ta' kemm it-tfal jibqgħu jistudjaw, għandna l-inqas ammont ta' needs, not in education or employment. On those performance indicators, naħseb Malta hija waħda mill-aħjar fl-Ewropa. Iżda mbagħad meta tinżel one step down u nibdew naraw l-scores tagħna dajjem scores bħal huma l-PISA li qed jikkomparaw ċertu suġġetti tal-numru ta' pajjiżi, mhux biss fl-Ewropa, u hemmhekk fejn tibda tinduna li hemmhekk għandna problema, għax meta tibda tasar tinduna li l-istudenti Maltin huma skont dawn l-iskors mhumiex tal-istess livell ta' numru pajjiżi li qed jonfqu l-istess ammont ta' flus jekk mhux inqas minna fl-edukazzjoni meta tkollhom riżultati aħjar. Jekk inħarsu lej low levels u lej levels, per eżempju għandna sitwazzjoni fejn numru ta' O levels kemm fit-2023, 2024, id-data tibda tajt u le sejrin tajb għandna over 70% li qed jgħaddu mill-low levels u mill-A levels, imma mbagħad tinduna li dak il-percentage huwa dak percentage il għaliex qed ngħoddu minn ġab 6, 7 wara li nkunu investajna da kollu fl-edukazzjoni ta' tfal tagħna. Dak huma il-benchmarks li rridu nżommu ruħna at the standard f'daqqa waħda tinduna li l-ikbar percentaġġ tal-istudenti huma li m'għaddewx li ġabu U. Meta tħares lejn. Ġifieri l-iktar meta tara minn ġab 1, minn ġab 2, minn ġab 3, l-iktar li ġabu il-U. Per eżempju f'2024 iktar minn wieħed minn kull 5 min nies ġab U. Mbagħad għandek kważi
l-istess ħaġa, l-istess percentaġġ li ġabu inqas minn 6. Meta tibda tara li min ġab 5 jew aħjar, ħafna drabi nofs l-istudenti, aħna nofs l-istudenti mhux qed jgħaddu mis-sistema edukattiva tagħna. Jew nkella qed jgħaddu bit-kaxkira tal-miżerikordja. Allora x'jiġri minn dawk il-grupp li ieħor li m'għaddewx? Spiċċaw daw, ħanarmuhom. Xiġri? Mhumiex kompetenti. Alla ħares inħarsu li nofs is-soċjetà tagħna, il-youths tagħna bħala grupp ta' nies li mhumiex kapaċi. Li mi għalik l-ikbar problema illi hemm settur daqsa kbir mill-istudenti tagħna illi qed ikollhom jew inqas, eċetera, jew x'qed isir minn dawn in-nies wara dan il-punt fl-istorja tagħhom. Jew it-tnejn fihom daqsxejn ta' problema. Faċli għax it-tnejn kont ħanajlek. Mela l-ewwel nett jekk għandna sistema, inti bħalissa qisu għandek taraġġ wieħed, sellun wieħed. Jew ħatgħaddi minn dak it-taraġġ, jew you're done, you failed. U naħseb dik hija sistema li possibbli ma nistgħux in this day and age naspiraw għal xi ħaġa aħjar. Jiena għalkemm illum inġietni fl-edukazzjoni għal ħafna żmien u intrapreditur fl-edukazzjoni, minix hawnhekk ngħid mela dik hija tittieqaf. Jien naħseb I advocate for other systems li jagħtu ċans lill-istudenti kollha. Ġi mhux qed ngħid nagħmlu sistema oħra għal min m'għaddix jew għal min ġab 5, 6 jew ju. Jien qed ngħid għal dawk li għandhom anke 1 u 2. Jista' jkun hemm sitwazzjoni li jistgħu jkunu ferm aħjar milli marru jkun hemm sistema parallel magħha. Jiġifieri dis-sistema li bil-fors tagħmel eżami u jekk tgħaddi mill-eżami tista' tkompli, jekk ma tgħaddix mill-eżami ħanamlu bik u tispiċċa f'courses oħrajn għax inti jekk tħares lejn il-percentaġġ ta' kemm hawn nies fl-iskola beyond secondary education jista' jkun jidher healthy. Imma daw eżattament x'courses qed jagħmlu? Fejn ħajwaslhom daw il-courses? Jew din jagħmlu course biex just inkunu qed nittikjaw kaxxa. Naħseb il-pajjiż deserves a lot more than that. What's your assessment? Għax sejt żewġ mistoqsijiet. It-tweġiba tiegħek żgur is-sistema li għandna bħalissa mhux tajba biżejjed li tibqa' biss. Ġi naħseb għandna bżonn sistema parallel magħha ta' kif nistgħu nessessjaw l-istudenti. Naħseb qed isir ħafna biex nippruvaw we overcome li nibqgħu f'dis-sitwazzjoni li qed nagħmlu bħalissa. Pereżempju, it-tifel tiegħi tilu għamel low levels u kien hemm parti minnha li kien l-assessjar ta' dak li qed jagħmel ġol l-iskola. Ġifieri isa s-sistema qiegħda diġà tirrikonoxxi Iva. Illi hemm problema li forsi hija naqra antikwata din l-idea li taħdem bil-memorja spiex ta' fid-dinja fejn qegħdin illum il-ġurnata teknoloġikament, insomma. Is-sistema diġà qiegħda taraf illi hemm dawn in-nuqqasijiet. Hija tajba biżżejjed kieku għalfejn ma nispiċċaw b'daw jekk daw għamlu l-eżamijiet u qed nużaw dak il-percentaġġ anke li jagħmlu fl-iskola biex xorta għandi iktar minn nofs l-istudenti m'għaddewx. Fair. Allura qed ngħid dik tajba, so we need to recognize li improvements qed isiru. Għamilna pass f'direzzjoni tajba. U naħseb kull minnu responsabbli fl-edukazzjoni f'Malta għandu dak l-interess li din mhix xi ħaġa li xi ħadd ma jixtieqx jew min qed nagħmlu dak li qed nagħmlu mhux b'intenzjoni tajba. Ġast irridu naċċettaw li ma nkunux polarized lej one system. Ġifieri llum il-ġurnata jiena nħaddan li hemm modi differenti ta' kif nistgħu nagħmlu assessment, especially in further u higher education, għax forsi fil-primarja u sekondarja daqsxejn iktar diffiċli. Imma iktar diffiċli għax hija konvenjenti illum il-ġurnata għandna l-iskola qisha fabbrika. Di mhux Malta biss. In most countries għax inkella tinstema li su qed nikkritika s-sistema ta' Malta. Is-sistema tal-edukazzjoni in ġenerali jaħfef li tpoġġi l-istudenti kollha jisu fuq sistema waħda għandek numru ta' suġġetti biex kun tista' anke tagħmel timetabling mod faċli mela għandek min ħajalmek din lingwa, min ħajalmek din il-social science, min ħajalmek whatever. U da jiġi jgħalmek dik il-biċċa imma kemmu iktar aħjar kieku jkollna sistemi fejn inti qed tgħix qed tapplika ruħek u waqt li qed tapplika ruħek qed titgħallem is-suġġetti kollha. Jeżistu daw is-sistemi wkoll ma mhux qed ngħid li huwa faċli tapplika b'mod konsistenti. X'inhu jostakola
Billi nista' nifhem inti qed tadvoka għal sistema edukattiva li iktar tixbaħ ekosistema. Fejn jien tallimt il-matematika, social science, tallimt il-physics, tallimt lingwa. Mbagħad forsi jkunu iktar project-based. Iva, għax titibda l-kurrikulum kollu. Dak kollu li il-pedament li għanna bħallu illum il-ġurnata. Però din hija sistema li qed timmaġina inti. Jiena nemmen li għalmin jien nista' nitkellem fejn nista' nibda nieħu azzjoni. Għax wara kollox ma rridx nitkellem fuq areas li la ma napplika xogħol at that level, ma rridx niġġudika, nixtieq ma li jiġi applikat dak il-mod. Jiena nibdew il-sistema edukattiva within nights minn 6th form il fuq. U il-maġġoranza tal-istudenti tagħna huma adulti. Jiġifieri llum il-ġurnata the average age is around in their 30s qed jistudjaw minn diplomas għal degrees għal masters, eventually anke għandna min qed jagħmel dottorat. Imma naħseb dil-parti li qed nipprova nenfasizza fuq hija l-parti prattika ta' fejn inti jekk qed tiġi esposta l-edukazzjoni l-ewwel nett li tħossok li inti kapaċi. Is-sistema is not there to get you, to try and fail you. But is-sistema hemmhekk biex issib l-aħjar fik u tapplika lilek innifsek biex tkun tista' tħossok konfidenti li tista' titgħallem. Jekk tiftaħ moħħok biex titgħallem, tibda taqqat id-dozz ħafna iktar. Allura jekk dħalt fil-klass l-ewnet, nieħdu dawk li huma adults. Aħna ma nagħmlu l-ħadd kważi fost il-ġimgħa. Jiena nemmen li wara ġurnata xogħol student jiġi nights college u jipprova jitgħallem at a master's level whatever subject, dajjin. L-ewwel nett għandu irrid ilaħħaq ukoll mal-familja u mal-affarijiet l-oħra li qed jiġru. Allura aħna għadna deċiżjoni naħseb dejnija 10 snin ilu, dak iż-żmien kulħadd qal li mint miġnun, this will never work. Mela inti għaw xi ħadd li ħajqgħod jiġi fil-weekend jistudja għandek il-weekend għalihom. Għandhom jien dik nemmen li huwa l-aħjar metodu biex jiġi xi ħadd moħħu frisk u jistudja magħna. Illum il-ġurnata ħadmet tajjeb ħafna u naħseb eventually started. Kif kejjel li ħadmet tajjeb ħafna? Naraw mir-riżultati u mir-riżultati mhux biss ġifieri kif marru f'assessment fl-iskola, mir-riżultati għax aħna nagħmlu tracer studies fuq l-istudenti tagħna wara li gradwaw. X'sar minnhom daw in-nies? Qed ibdew bl-attendenza, jattendu qegħdin? U żgur, tajjeb ħafna. Inti l-ewwel nett fil-private education qed tħallas għall-education tiegħek, sa ċertu punt hemm ċertu investiment li qed tagħmel inti stess fil-ħajja tiegħek. U apparti li jitħallas, għax fil-verità, għal-grazzja talla, Malta vera laki. Għanna numru ta' skemi li tagħmel l-education vera faċilment possibbli. Għax tista' ġib anka up to 70% of the qualification back. Imma fil-verità tinvesti l-ħin. Inti apparti li qed tiġi fil-klassi, wara trid taħdem fuq projects. Is-sibtu l-ħadd jiġu. Ġifieri għandna min jiġi l-ġimgħa s-sibtu l-ħadd, ġifieri għandna sistemi li tiġi tkun a bootcamp ngħidulu, ma tkun hemm numru ta' ġimgħat in between fejn tittaħdem fuq l-assessment. Hemm min jiġi kull nhar ta' sibt, hemm min jiġi sibti u sibt le, skont x'kwalifika qed tagħmel u kemm itwila l-kwalifika. U din is-sistema s'issa ħadmet. S'issa ħadmet, ma nistax nara li mhux qed taħdem jew għandna feedback. Niġbru feedback ma' l-istudenti l-ħin kollu. Ġifieri kieku hemm xi ħaġa li għandna awareness li mhux qed taħdem, kieku diġà qalulna. U ma jfissirx hija l-unika sistema x'ħadmet għandna nieqfu hemmhekk. Naħseb bħala skola wieħed irid jara kif jista' dejjem isib sistema aħjar ta' kif jgħaddi l-knowledge lill-istudenti tagħhom sewwa. Jiġri llum il-ġurnata we are living in an AI era, llum kulħadd naħseb. Fuq li nixtieq naqbad nagħmel naqra ta' kapitlu naqra ta' mistoqsijiet dwaru. Mela, huma l-istudenti qegħdin jattendu. U kif qed il-metrika għajr ovvjament l-attendenza. Kif qed tikkalkula li dal-pjan qiegħed jirnexxi? Tista' tikkalkula mill-employers that employ these people u l-feedback li nirċievu because we do surveys u meetings ma' ħafna mill-industrija. Aħna neżistu jew ħankunu relevanti jekk l-industrija tara benefiċċju f'dak li qed nipproduċu. Sewwa. Jekk aħna neżistu biss għax kapaċi nagħtu ċertifikat lill-istudent imma dak iċ-ċertifikat huwa biss biex jitwaħħal mal-ħajt imma mbagħad ma jistax jiġi applikat, we will die a very natural death. Ħansiru irrelevanti. Biex inkunu relevanti rridu nkunu dejjem qed nagħmlu programmi, qed nagħmlu stħarriġ u qed nagħmlu edukazzjoni li hija relevanti
Fil-verità, most of the time, fl-area li noperaw aħna l-post tax-xogħol. Jiġri aħna rilevanti għal dak li għandu bżonn l-employer, jekk ir-risposta hija iva, mela qed nagħmlu xi ħaġa tajba. Jekk le, mela rridu naraw x'ħan nagħmlu. Għalfejn taħseb li intom relevanti, x'għidulkom l-employers? Illa għaliex il-feedback li nirċivu kemm ma' dawk l-istudenti li għadhom qed jistudjaw u diġà jaħdmu hemmhekk, narawhom jiġu promoted, narawhom qed japplikaw ruhom. Nies li qabel ma kinux konfidenti jitkellmu ġo meeting, illum ġurnata ssir xi ħaġa naturali x'aħna ma nagħmlux biss is-suġġett. Naħseb xi ħaġa l-iktar ħaġa importanti li għandna nagħmlu f'kwalunkwe suġġett, f'kwalunkwe livell, huwa il-transversal skills u affarijiet bħal critical thinking, public speaking. Dawn huma affarijiet li fi żmieni naħseb qed jimprovjaw ħafna tfal tiegħi li huma żgħir għandu 5 u t-tifla għandha 10, diġà qed jagħmlu numru ta' presentations l-iskola li jinqas qatt ma kont naħlem li nagħmel dak iż-żmien. Ma kont tagħmel l-operetta. Ejwa. Vera, kollu minnu. Imma kif kont qed ngħidlek ukoll, I was lucky. I was maybe in a school which was doing a bit more than or considerably more than the average, like some others, ta' mhux dik biss. Ma rridx nagħti dik l-impressjoni. Aħna hekk ġeneralment infaħru l-MSSP u naqbdu ma ta' St. Edwards. Dik hija dak huwa l-protokoll tagħna fuq is-sistema edukattiva Maltija. X'inhuma l-iktar ħwejjeġ li tħoss huma neqsin mis-sistema preżenti mainstream li intom vera akkaniti illi tagħtu lil min jiġi studjantkom? Waħda mill-iktar affett li l-iktar akkaniti hija l-application tal-work-based learning. X'jaħbad ta' x'inhu work-based learning? Li aħna dak li qed nofru fil-klassi mhux in isolation imma parti mill-pakkett, parti minn dak li qed nagħmlu isir mal-industrija. Ma fejn temmen fiha biex tax-xogħol. Illa għaliex inti titgħallem ukoll billi tapplika ruħek, inti jekk tipprova tagħmel xi ħaġa. Nieħdu eżempju ta' kors partikolari forse xi aħjar nibdew minn hemmhekk. Jekk inti qed tistudja l-accounts. U jiena xogħol li nagħmlek allura inti tiġi biss l-iskola, tagħmel il-programm għandi u daqshekk. Illum il-ġurnata ħafna mill-istudenti anke f'sistemi oħra jfittxu xogħol. Imma jekk parti mill-kurrikulum stess jiena qed naħdem mal-employers li għandi ftehim, jiġi mhux bla doċ, it is well taught. Li għandi ftehim ma' numru ta' employers fejn they are hosting our students u parti mill-education qed isir at the place of work. Ma li ġejt lura fil-klassi, ma dekx, mela jekk inti qed tistudja miegħi biss minn dak li hemm fil-ktieb, it-tip ta' domandi li ħassaqsin huma dawk li forsi jiġuk frasek għabbażi tan-knowledge li għandek waqt il-klassi. Jekk mort imma f'daqqa waħda at the place of work u qed tara problemi reali at the place of work. L-employer ħadhom magħhom biex għand klijenti pereżempju, ovvjament ma jistgħux jagħmlu audits waħedhom daw, ikunu hemmhekk qed josservaw qed jitalmu mill-oħrajn. F'daqqa waħda ma li ġejt fil-klassi, id-domandi li qed issaqsi huma at a much higher level and awareness milli li kieku biss studjajt mill-ktieb. Issa mela dik multiplied ma' kull student li għandek fil-klassi. F'daqqa waħda il-konverzazzjoni li televa lilha nnifisha fil-klassi hija at a compounding level. Ġifieri il-work-based learning huwa utli il għaliex qed titgħallem affarijiet li qed tipprattika wkoll at the place of work. U il-ftehim ma' min jimpjega daw l-employers. X'inhu eżattament? Dan nsejħu l-tripartite agreement. Tripartite agreement għalfejn. Il għaliex employers li mhumiex lesti jinvestu fil-ħin li jsir at the place of work dak li għandu bżonn isir, li huwa parti mill-kurrikulum tal-istudent, mela dak mhux employer tajjeb biex ikun parti mill-ekosistema ta' nights. Għax aħna inti tkun temmel li kulħadd jixtieq jagħmel xi ħaġa l-aħjar. Issa daw 4 tim oħra jekk ikunu tajbin ħajkunu l-employees futuri tiegħu llum ġurnata we have more or less zero unemployment. Ġifieri biex timpjega n-nies waħda mill-ikbar challenges għal kwalunkwe entrepreneur f'Malta. Ġifieri
ħatiħu return ukoll minnu, imma ħatiħu return mhux biss meta lestu, diġà ħatara return aħjar mill-istudent li qed għandek bħala apprentistat. Apparti minn hekk, is-sistema hija li mhux tagħmel tmur 3 xhur u daqshekk, pereżempju ċertu courses huma ongoing. Inti taf li l-employer kull jumej fil-ġimgħa pereżempju hemm ċans li ħajarak jekk inti qed undergrad level. Allora jista' jippjana u ħajarak regolari, mhux ġal 3 xhur irid jara kif ħajmlilek dawk it-3 xhur u mbagħad telaq. Ġifieri il-work-based learning component għal żgħażagħ so to speak diġà qed naraw riżultat għax daw hemm min solvew problema għax qed iħarsu lejn challenges tal-employer from a completely different perspective. Di li jiżżar mhumiex kompetenti jew fil-verità huma mitlufin jew snowflakes, tisma' ħafna affarijiet kliem. Iva jekk mhux qed ittihom iċ-ċans u mhux qed ittihom platform biex jitgħallmu bil-mod ta' kif lesti jitgħallmu huma wkoll. Aħna rridu lesti nbidlu aħna wkoll, mhux nistennew li jinbidlu biss iż-żgħażagħ. Mentri jekk qed nitkellmu at masters level differenti ħafna mill-istudenti tagħna diġà għandhom jobs at a very high level. Imma li naħroġhom bil-post tax-xogħol tagħhom u mmorru bħala group pereżempju parti mill-kors tal-masters huwa immorru naslu a particular company that is willing to host us, immorru għand dik il-kumpanija. Il-kumpanija jagħmluhom tour tal-post jekk hux factory jekk hux service company. They expose them to challenges u problemi li forsi għandhom jew fejn jixtiequ jmorru. U mbagħad bħala parti mill-kors, bħala parti mill-module, l-istudenti jridu jinqasmu fi gruppi, jisibu idejat ġodda biex jittekiljaw dak il-kumpanija li hostjatom għaltilhom dwarhom. U by the end of it, apparti li japplikaw dak li talmu, ġifieri teorija, il-models, il-frameworks, daw xorta ħajkollhom jużaw, għax daw wara kollox masters qed tagħmel, ma tistax ma tapplikax il-parti akademika, imma tipplika b'mod dirett speċifiku għal problema li għandek quddiemek, u mbagħad ħafna drabi l-employer jiġi mistieden for a final day at nights, poġġi ma' panel sħiħa, u l-istudenti group jippreżentaw l-idea tagħhom u għalfejn qed jippreżentaw dik l-idea għal-financials marbutin magħha. X'jabdek li żied prawda minn dan il-proċess kollu? Għax nista' nara li inti vera entużjast fuq għall-biċċa tax-xogħol. L-istudent. Jien neżisti għax hemm student. Jiġifieri meta tara l-istudenti li qed jimirħu għandhom opportunitajiet li qatt ma kellhom ċans. Jiġifieri aħna bdejna, illum ġata m'għandniex dak il-profile biss bħala studenti, imma naħseb il-kelma underdog tintuża ħafna Malta f'affarijiet mhux marbutin mal-education. Imma meta tara an underdog li tajtu ċans u spiċċa one of the best in the pack. Qed jiġik xi ħadd moħħok? Qed jiġun ħafna studenti qudiem wiċċi, jiġu mhux wieħed jew tnejn, studenti li ġew għandna ġieli bdew masters. Il-masters ikunu daħlu inti għandek sistemi differenti ta' kif tista' tiġi aċċettat tal-masters, jista' jkun jew għax għandek degree diġà u ftit snin ta' esperjenza jew inkella għandek m'għandekx degree, m'għandek pereżempju diploma, imma għandek ħafna snin ta' esperjenza. Dawk normalment ikunu l-aħjar studenti fil-grupp. Sometimes they outrank people li għandhom ġa masters diġà, ikunu nies li jintaslu biex jippubblikaw il-dissertation tagħhom biex issir paper, ġi għandna numru ta' studenti li kellhom il-dissertation project tagħhom. Ġi magħżul minn professuri barra minn Malta biex jagħmlu paper u daw jekk tkun issaqsihom sentejn li ta' qabel, imma inti qatt tarak li ħatkun kapaċi għandhom xorti għal-bidu jibdew jaraw il-bizza tagħhom li jiġu fl-ewwel lecture huwa am I good enough? Min good enough għal xi ħadd li kiber fuq il-post tax-xogħol, fetaħ businesses tiegħu jew inkella ġie promoted at the place of work. Qegħdin tittrakkjaw kif feti morru dawn in-nies wara li għaddu mill-perkors ta' night? Iva, aħna nagħmlu tracer study għall-istudenti tistajt kollha, nagħmlu samples fuq l-istudenti kollha. Aħba kemm għadti li konfidenti dil-Iva. All right, okay, cool. Għajli, naħseb inti d-data driven unaqa. Jiena għamilt tal-ħafna snin naħdem. Żgur, xinti għalek l-esprim, ġizzik. All right, stupid freaking question. All right, mela, fejt imorru dan nies? Daw in-nies minnhom qed jiftħu l-businesses tagħhom, imma ħafna drabi qed jiġu promoted within their place of work. Ġi mhux qed jagħmlu l-kors biex jaraw billi jibtlu l-job. Ħafna drabi jiġu promoted
during the qualification. Iġri tibda tara xi ħaġa tinbidel imma tinbidel anke kif jitkellmu, kif iġibu ruhom, kif janalizzaw problema, kif jittekiljaw problema. Fadlin ħafna x'namlu ta', ġifieri r-rotta ma wasalniex. Imma naħseb dil-iskola tal-kulleġġ. 12 years. 12 years. Illum il-ġurnata. Ma kienx Masters Qualifications mill-ewwel jew dottorati, ma bdejna b'diplomas u naħseb dik kienet il-mod ta' kif tallimna ta' kif nistgħu. Għax huwa oriġinarjament in-ngħid kien jismu Central Mediterranean Business School. Business School. X'kien waqqaf jismu hekk? L-ewwel net aħna ngħid illum il-ġurnata għandna preżenza mhux Malta biss. U dik kienet deċiżjoni li ħadna from a branding point of view, from a pure branding point of view. Xi kultant il-Mediterran ma jiġix assoċjat ma' quality education, imma jiġi assoċjat ma' sun and fun u ma' siestas. U ħassejt li l-impatt li kienet ikollha barra minn Malta, meta konnet nikkompetu ma' universitajiet kbar Ingliżi, Ġermaniżi, bdiet taffettwa ftit il-brand aspect. U ħadda deċiżjoni, għamilna market research, if we kill the brand, what will be the impact and how will be the recovery, ħassejna li kien jagħmel sens. Konna għadna at a time li internationally kull ma kienet għandna biss preżenza fil-UAE, Dubai, ġadna issa ċans jew ħanieħdu deċiżjoni issa jew nkella ħatibqa' hekk. U għażilna nights mhux għax Malta kien hawn il-kavallieri, m'għandax taqsam xejn mal-kavallieri, il-brand nights. Knights College hija Nista' nipprova naqta'. Għajli. Għax in-ngħid fuq il-board jiċċaqlaq b'mod oriġinali ħafna. I should work in marketing. Sorry, kisset il-bajru. Aħna il-brand, il-logo ta' Business Leaders Malta li kienet l-ewwel kumpanija li bdejna f'dil-area kien il-chess piece, il-Knight chess piece. Anka l-logo ta' CMBS kien il-Knight chess piece. Għadna, what is the common thread li jagħmel sens fejn aħna sejrin? U jekk immorru lura l-bidu tal-podcast meta education is not linear. So we chose a representation that is not linear either. Il-chess piece, il-knight, ma jimxiex b'linja dritta ma dak l-L-shape jagħmel, ġifieri pivots. U jien nemmen li fil-ħajja għal raġuni differenti, jekk irrispettiv jekk intix fl-education, jew f'kolunkwe ħaġa fil-ħajja, we need to learn to pivot. If we learn to pivot, fil-verità failure is just a learning exposure that gives you more strength to move on. Għandi xi mistoqsijiet dwar il-failures tiegħek, dawk ġejjin aktar tard. Courtesy of il-ħabib tagħna Simon, dejjem nisma' ninsax kun jomu. Żewġ kun jomiet isu answer li kan saqsijielu tinkwitax ġejja. Ma semmejt ħafna l-employer and employability and li dan it-traġi speċi għandu jwassal li l-employer jgħidlek tajjeb. Però hemm għanijiet oħrajn, apparti li tkun impjegabbli speċjali l-edukazzjoni hija li xi ħadd ikun jista' jkollu job eventwalment. Le, naħseb l-iktar ħaġa aħna t-tagline tagħna huwa fueling human potential. Human potential mhux biss fl-aspett tax-xogħol, fl-aspett ta' ċittadin tajjeb, xi ħadd li jqum filgħodu u jixtieq jagħmel xi ħaġa għall-aħjar. Jiġifieri naħseb a knight should be someone li jekk jara xi ħaġa li mhux tajba, jaħdem biex jagħmel improvement fuqha. Jekk ix id-dar, jekk ix fil-komunità ta' fejn jgħix, u speċjalment nemmen ħafna li dak kollu li qed wieħed qed jagħmel m'għandekx għalfejn tmur tajt il-Malta kollha, ġifieri dak li tagħmel jekk tista' żommu għalik imment il xi ħadd, you know that you've done it, you will still get gratification for doing the right thing. M'għandekx għalfejn tmur ix-xandru mal-erba' rieħat. Ġifieri dan huwa suġġett li kull min jaħdem magħna iħossa u jipprova jagħmel milli jista' biex iħaddan dan il-tip ta' missjoni. Il-missjoni hija li tara kif inti tista' tgħin il-ħadd ieħor jasal għall potenzjal tiegħu. Eżattament, eżattament. Ma issa nixtieq naqbad naqra fuq l-AI u kif l-AI ovvjament nimmaġina li mhux nimar perswas ċert li fid-dinja tal-edukazzjoni l-AI għandu
kemm rwol pivotali, istrumentali, kruċjali li jista' jawmenta l-esperjenza edukattiva u dak li inti tislet minna, però wkoll għandu il-potenzjal li isir din il-krozza intellettwali perrenni. Din id-dilemma intom kifet jew inti kifet taħseb dwarha. Mela, jiena ġej min-naħa li tajt l-AI is here to stay. Ġifieri xirrid nagħmel biex to embrace and use AI to better dak li qed nagħmlu aħna bħala skola u anka l-istudent kif qed jużah. Għax illi nassumi l-istudent mhux ħajuża l-AI kieku biex jagħmel assignment naħseb inkun qed ngħix f'dinja mhux realistika. Imma jekk almenu apart li jrid kollok standards, ikollok policies u procedures biex l-istudent ikun ċar ħafna ta' kif u aċċettat l-AI jew f'nights, imma we actually make sure that we show them what is good use of AI and provide AI tools directly. Reflect, thank you. Ħanibdew b'eżempju wieħed. Mela aħna ħassejna li malli bdew deħlin daw il-generative LLMs fis-suq. Xi naħseb sena u nofsilu ktibna paper ta' kif nistgħu we augment l-education għall-istudent billi nipprovdu an AI mentor. L-AI mentor mhux jagħti hemmhekk biex inaqqas l-ispejjeż tal-kumpanija, jiġifieri biex innaqqas il-ħinijiet tal-allima, l-ewnet l-allima tagħhom ma kollha ġej mill-industrija. Ġien dejjem hemmint li jekk xi ħadd għandu jgħalmek xi ħaġa fuq marketing apparti li tkollu il-knowledge akademiku ma jekk ġej mill-marketing company, minn branding company u minn kumpanija fejn qed jippratika l-marketing. L-eżempju li ħajtik huma ħafna iktar reali milli just tajli xejn fil-ktieb. Imma mbagħad għadna what can we do biex l-istudent da wara ċertu ħin ħajkun waħdu d-dar l-istudent. Jekk jirnexxi li nibni AI mentor li jista' jifhem int kif titgħallem, John, tajli ma jiena pereżempju ma nafx għandek xi idea kif titgħallem, jiena pereżempju nitgħallem l-aħjar billi nisma'. Aw min jitgħallem l-aħjar billi jaqra. Jew jagħmel konverzazzjoni. Mela fl-aħħar issa għandi tool biex ikun one-to-one. Jekk jiena Socrates, l-ewwel sejjaħnilu Socrates, for obvious reasons ħabba Socratic method. Fejda mhux jgħidlek ir-risposta imma jistaqsik numru ta' domandi biex iwaslek għat-talim, mhux biss għatlek x'in ir-risposta. L-ewwel Socrates jaf ukoll aħna l-education tagħna f'Malta hija bbażata fuq il-Malta Qualification Framework li hija kważi qed tirreplika l-European Qualification Framework. Allora jista' jitkellem miegħek għal livell li suppost qed titgħallem fih. Over and above jista' juża eżempji li huma relevanti għalika xu ħajkun jaf il-background tiegħek x'inhu, ġifier jaf x'għamilna fil-klassi, jaf x'hemm fit-textbook, jaf x'hemm fil-learning outcomes. Imissa jekk inti ġej mill-industrija tal-ġurnaliżmu, jekk forsi miegħek il-konverzazzjoni tkun dwar setting ta' journalism, forsi jirnexxielek tifhem is-suġġett aħjar jew tifhem il-konverzazzjoni aħjar. Ġifier mill-aspett ta' education għandna l-fejn nagħmluha? Le, għax il-ġat nipprovdu kull ma jitlobna r-regulator mingħajru. Imma jekk nista' nipprovdiha u nipprovdiha għall-aħjar, aħna dejjem minna li l-flus mhix l-ewwel ħaġa fil-deċiżjoni li nieħdu f'nights. Money will come għax aħna private institution, imma jekk tieħu d-deċiżjoni l-ewwel għax hemm student, allura l-ewwel deċiżjoni tieħu dejjem għall-istudent, allura l-investiment li qed tagħmlu biex timmiljora l-ħajja tal-istudent. U mbagħad issa nibnu l-parti l-oħra. Xamil żewġ statements importanti. Ħanaqbad statement one, però mbagħad ħanerġi lura għal kif titgħallem bl-AI. Għax għamil dal-istatement ta' il-flus għalina mhux iktar ħaġa importanti, però fl-aħħar mill-aħħar inti għandek l-impjegati, għandek il-kirja, għandek ħafna affarijiet, plus li għandek il-profit incentive ukoll. B'mod tangibli, kien hemm xi mument fejn vera ġej tisma' din finanzjarjament ma tagħmilx sens imma tikkonkorri mal-valuri tagħna. U allura għażilt illi naf li tfajtek tip of sitwazzjoni imma naħseb l-iktar eżempju
Ngħidu riċenti, għax sar is-sena l-oħra. U kien deċiżjoni importanti ħafna. Da niftakar nara social media post tiela ta' xi waħda mill-news journals ta' Malta, tajt li kien hemm skola li kienet fetħet f'Malta li minħabba affarijiet regolatorji għalquha. U daw l-istudenti li kienu fuq 80 student, bażikament overnight tilfu l-flus kollha li ħallsu f'din l-institution għax tima ma nafux ġara bil-flus. Tilfu l-kors, kienu ħajtilfu l-viza, għax daw kienu Malta u koll fuq viza. U daw għal-min, aħna m'għandniex population kbira ta' international students f'Malta, aħna jisu 80-20, 80% huma Maltin. U imma naf kemm diffiċli biex iġib viza u biex tistudja kemm tkun qed tħallas flus. Dalihom kien probabbli flus li ġabru mill-familji tagħhom biex ġew Malta jistudjaw, eċetera, eċetera. Dik il-ħaġa ma stajtx naċċetta. U niftakar aħna għandna jisu WhatsApp group tal-kumpanija u xaħat mit-tim qal mill-ewwel ukoll għax mhux jien biss rajta x'ħan nagħmlu. U għadnilhom let's step up. Tuni minuta ħan ikkuntattja l-awtoritajiet biex nara nistax ngħinu. Għax jiena ma nkunx naf x'qed jiġri minn wara l-kwinti u hemm nistax ċempilt lill-Ministry of Education u l-Ministeru fil-verità identità iktar mill-Ministeru biex nara nistax nagħmel dil ħaġa qalu li aħna m'għandniex oġġezzjoni. Ma xi tagħmel ġifieri? Għamilt il-workings it was quite a number of tens of thousands of euros nofrilhom il-kors b'xejn. Kemm kienu daw? Kienu 8 student, ma jfisix ġew 8 student kollha. Aħna għamilna communication u għadna min irid dawn huma l-qualifications li għandna li nistgħu nofrulkom għax kien hemm ċertu qualifications li kienu qed jagħmlu huma li aħna ma kenniex, ma nistax nofrilek minn dak li m'għandix. Imma nista' nofrilek alternattiva. Kellek take up? Ejwa. Imma li ġara dik kienet swina xi 80,000 meta għamilt il-calculation. Fil-verità switni ħafna inqas. Għax imbagħad we went a step further. Qed jekk vera in-nies tiegħi huma għandhom l-istess valuri tagħna. U allura it-tutors tagħna jentu għom opportunità huma coming from industry, daw qed jiġu joffru l-ħin tagħhom u nħallsuhom b'mod normali għal affarijiet oħra. U we communicated li ħanamlu il-biċċa xogħol tista' tgħid il-maġġoranza tal-tutors għal dal-kors partikolari li għamilna għal daw offrew il-ħin tagħhom b'xejn. Ħadd id-deċiżjoni kont għadni ma nafx li I'm gonna be backed up. Imma kemm tħossu aħjar meta tinduna lin-nies li qegħdin miegħek vera they mean what you are trying to do. Ġifieri, I would do it all over again, anke kieku ma kellix is-support. It was the right thing to do, għax naħseb bħala pajjiż il-PR li kienu u kien hemm ukoll raġuni strateġika. Mhux bħala ngħid, għax aħna ma konna ħanamlu l-ebda flus minnha, imma li Malta titlef ir-reputazzjoni tagħha ħabba deċiżjoni. Id-deċiżjoni kienet tajba li tingħalaq għax ir-regulator irid jagħmel xogħlu. U jekk xogħlu kien li daw jingħalqu, imma għandna bżonn sistemi aħjar li jekk jinqalgħu daw is-sitwazzjoni jkun hemm mod ta' kif daw jiġu assorbiti mill-iskejl l-oħrajn mill-industrija. Jiġifieri il-regulator iddeċida li l-iskola qed not up to scratch. Allura mbagħad ġar għalfejn ma ħadux refund imma. Għax il-flus naħseb ħarbu bihom ma nafx di eventually xi darba jekk hux ħajkun hemm każ il-qorti u jekk hux ħajtla żejt fuċ l-ilma nkunu nafu eżattament x'ġara, imma daw Malta għandna skejjel tajbin u għandna wkoll xi skejjel li forsi fetħu Malta għax sabu l-sistema regolatorja biex tiftaħ fl-antik forsi għax naħseb illum l-MFJ taħdem ħafna fuqha. Kienu eħfef u użaw is-sistema għal benefiċċju biss tal-flus. Mela qabel ma nkomplu l-konverzazzjoni jien u Morgan nixtieq nirringrazzja l-kumpaniji li jagħmlu dan il-proġett possibbli
Dawn huma l-Alberta, nirringrazzja l-Garmin, l-ISS, Pat Artisanal, grazzi l-Browns, il-Maple, il-Melita, nirringrazzja l-Defender, il-Teatru Malta Max Motion Kini, Business Labs, unfakarkom morru żuru il-paġna tal-Kazin fejn aħna fl-imkien ma' Times, fl-imkien ma' Mark Lawrence, fl-imkien ma' Team TF, fl-imkien ma' ħantukom l-iktar dibattiti interessanti, pertinenti, urġenti, eċitanti fil-pajis. Patreon.com/ġomalija biex tingħaqad ma' din il-komunità tal-ost. Kont nitkellmu l-ewwel fuq l-AI tipo kif jistajn biex titgħallem. U inti għatli saqsejt li għatli, menti kif taf kif titgħallem l-aħjar, viżwali, tisma'. Imma l-AI kif ikun jaf jien Fixej ma nafx maġbielek naħseb li forsi nikteb u naqra ma nafx, minn ċert. Waħda mill-affarijiet li qed naħdmu fuqha bħala pilot, għaliex aħna il-launchajna Socrates a few months ago, huwa li jkun hemm assessment tal-istudent biex nifmu x'inhu l-aħjar mod ta' dak l-istudent ta' kif jitgħallem. Inti l-affarijiet tant qed jinbidlu fast u malaj li għandi ċertezza li dak huwa l-aħjar mod ta' kif nessessja x'inhu l-profil tiegħek. Illum ġata hemm ħafna tools tajbin ta' kif tagħmel profiling, ġi naħseb diġà tlaqna minn punt tajjeb. Imma wkoll tibda tara wkoll l-applikazzjoni u kemm qed jinteraġixxi ma' Socrates, student, kemm qed isib utilità minnu u mbagħad niġbru l-feedback għax huwa l-fatt li huwa pilot speċjalment bħalissa we are after feedback all the time biex naraw jekk hux qed jagħti r-riżultat dak li għandu jagħti. Infatti da ma jistax jaħdem outside of the sandbox, illa għaliex aħna naħdmu ferja regolatorja u għalkemm qed nofru din bħala xi ħaġa ekstra, ma jien ħasejt aħjar inkun naf x'knowledge għandu l-AI model milli imorru fuq ChatGPT jew anything else u jibda jagħmel hallucination u minna li ħreet jitgħallem u ma jkun qed jitgħallem xejn jew qed jitgħallem xi ħaġa m'għandux x'jaqsam. So by creating a framework, inħoss li għalmenu jekk xi darba dan isir ikun hemm sistema aħjar ta' kif tiġi integrata fl-iskejjel kollha, at least we are one of the pioneers in launching this type of education at Fair and Higher Education. Qed nagħmlu affarijiet simili għall-faculty, għall-allima. Ġifieri l-allima jekk nistantihom tools li da tista' tgħinhom jiġġeneraw case studies iktar reċenti, iktar relevanti, iktar marbutin mal-cohort li għandhom qudiemhom, inti cohort jinbidel, ovvjament minn cohort għal ieħor ikollok il-profile tal-istudenti kollha, u ċertu case studies tista' tagħmilhom għabbażi ta' minn għandek quddiemek. Ġifieri naħseb AI is such a powerful tool if used for good. It can also be used to take shortcuts. Ġifieri l-biża li student jista' juża AI biex jagħmel assignment huwa reali. Imma llum il-ġurnata l-ewwel nett għandna tools li huma jeżistu għall-industrija biex tiċċekkja assessment huwiex AI generated. Jekk ikollok ċertu perċentwal li huwa of a certain level, we ask them to present their assignment. That is another way of how I can make sure li dak l-assignment li ktibt huwa kollu minnu. U meta tiġi biex tippreżenta xi ħaġa trid tkun tafa sew. We don't do it to penalize them, fis mhux to try and imma meta tkun taf li this is the application, jekk qed tuża l-AI użaħ qed tużaħ biex titgħallem. U waħda mill-metodi li qed nittestjaw bħalissa huwa għajdina kif użajtu l-AI biex għamil dal-assignment. Għax li nistennew li ma jużawx, naħseb hija xi ħaġa ridikola. Imma jekk inkun nafu kif użaw, x'prompts użaw, għal liema raġuni li mbiċċa hija ġenerata jew ġew mejjuna mill-AI biex jagħmluha. Illum ġat let's face it, aħna f'Malta għandna waħda mill-highest take-ups ta' AI for daily use. Ġi kif tista' tippretendi li dat juża kull jum. Kif fuq il-ħaġa? Għax hawn statistika available. Nibatilek. Kif ma konx naqbel. U compared mal-EU average, so this is in comparison with other countries. It's significantly high. U I think it's good. Aħna għandna poplu li huwa resilienti li huwa. Tużaħ inti frekwentament. Il-ħin kollu nużaħ jiena. Tużaħ inti. Jien nuża Claude. Nuża Claude għaliex l-AI can be 2x, 3x. Ara, l-AI tgħaddi minn ħafna livelli ta' usage of it. Tista' tibda billi tuża chat function u jisok tgħidu ejn nirranġa dil-ħaġa jew ejn nfittex din informazzjoni. Imma mbagħad tista' tużaħ for automations.
My job is to connect dots and find ways of simplifying how we do the work biex il-team tiegħi qed juża inqas ħin fuq il-computer u iktar ħin mal-istudent. Jekk inti tiltaqa' mal-klijent tiegħek il-ħin kollu, qed nagħmlu biżżejjed, naħseb nistgħu nagħmlu ħafna iktar, imma we are doing our best. U our best will continue to improve. L-ewwel isna skimjajna naqra minn l-biċċ tax-xogħol, konna qed nitkellmu naqra fuq il-fatt li intom tagħtu il-kors tagħkom minn sixth form, your sixth form level. Li jiena jidher li huwa dan il-Higher National Diploma. One x'in id-differenza bejn il-Higher National Diploma u l-perkors tal-A levels. Għax huwa bħala level huwa simili. U la darba mbagħad wieħed jagħmel il-Higher National Diploma. Da jagħmlu minn flok l-A levels. Iva. Imma mbagħad ma jistax jidħol l-Università ta' Malta bieħda. Mela, il-Higher National Diploma tagħna ħnitilqu minn hemmhekk. Għandek 3 trajectories huma business management, finance or accounts, jew inkella tech. Right. Għal numru ta' qualifications, jekk tagħmel dak, tista' tmur l-Università Malta ġifieri l-entry criteria, jekk tmur fuq il-website tal-Università issib li sakemm ma nbidlux mill-aħħar li ċekkjajt imma kienu hekk għax kien hemm numru ta' parents li kuntattjaw l-Università Malta qalulhom iva dan il-qualification tista' tuża bħala entry criteria, tista' tkompli l-Università Malta. Għal ċertu courses. Għal ċertu courses. Ovvjament jekk inti studjajt f'business management jew f'accounts u tixtieq tmur tagħmel kors tal-mediċina f'dik il-Higher National Diploma ma kellux jaqsam xejn. Ma tistax tippretendi li f'daqqa waħda tmur tagħmel dentistry. Imma aħna fl-areas li qed naħdmu fuqhom naħseb we're producing. U tagħkom huwa xagħat li finance, tech u business management. Fil-preżent għandna intenzjoni li nżidu oħrajn. Xiftħulek l-imbibin jiftħulek l-Università ta' Malta. Għax nimmaġina li wkoll jiftħulek. Tista' tmur bikom pereżempju, tista' tmur numru ta' suġġetti għax mhux kull kors fl-Università ta' Malta għandhom l-istess entry criteria. Immeż long li għandek dik il-kriterji biex tiġi aċċettat. Fil-verità ħafna studenti jistgħu jkomplu jistudjaw mhux biss l-Università ta' Malta. Problema waħda fid-dawl m'għandix tħallik fidlam. Għalhekk jeżistu l-RCBOs, protezzjoni iżjed avvanzata għad-dar tiegħek. Ikfil problema u mhux id-dar sieħa. Sib l-RCBOs ta' Schneider Electric għand l-ISS u għand hardware stores ewlenin. Ġifieri dan il-Higher National Diploma jiftaħlek ċertu bibien fl-Università ta' Malta. U batwat li jiftaħlek ċertu bibien band oħra. Għax inti għandek numru ta' international universities li jaċċettaw daw it-tip ta' qualification u ma' entry program biex tkun tista' tkompli tistudja f'dik l-università. U fejn wieħed jista' jsib il-lista ta' pereżempju jekk xi ħadd jieħu deċiżjoni bħalissa qiegħed ma' tfal tiegħu qed jieħdu deċiżjoni isma' jiena l-perkors ħanieħu il-sixth form tradizzjonali li forsi taħdem għalik, però jista' jkun li hemm din il-vija wkoll. Fejn jista' jsib ġenitur jew anka il-persuna insomma li rid jażel. Aħna l-aħjar mod naħseb ta' wieħed jekk vera jixtieq jistudja tas-sistema huwa li jiġi jiltaqa' ma' tim tagħna senza interessi, xaħat imur meeting, m'intix obbligat bil-fors li tkompli magħna, għax naħseb wieħed irid jistudja apart li jkollu peace of mind li vera huwa minnu li daliet ngħid huwa minnu, imma li tħoss li din l-iskola il-valuri u l-mod ta' kif nagħmlu jagħmel sens għat-tfal tagħhom. Il-ġurnata jew il-ġimgħa jew is-semester kif ikun differenti għal xi ħadd illi ħajamel din id-diploma versus xi ħadd li ħajamel it-traġett tal-A levels. Id-distinzjoni x'inhi? L-ewwel net ħafna mis-sistema mhix mibnija fuq eżamijiet għalkemm hemm eżamijiet fiha, imma għandek numru ta' suġġetti li qed tiġi esposta lihom kollha. Jiġri inti anke jekk tixtieq issir tieħu l-strength tal-accounts. Inti ħad tiġi exposed għal business management, ħad tiġi exposed għal accounts, ħad tiġi exposed għal tech u għal transversal skills kollha, critical thinking, public speaking, affarijiet li inħossu li programming li jekk inti tkun kapaċi taf da kollu, ħatkun xi ħadd li you are able to reskill yourself in the future. Anke jekk gradwajt xi ħaġa, imma ma' żmien you want to change, ħajkollok l-ingredjenti diġà fil-pedament biex titgħallem tagħmel reskilling. Nieħdu l-accounts. Illum il-ġurnata l-AI will replace most of the day-to-day function of accountants. Ifisser li ma nibżon accountants
Le, imma accountant irid jikber f'dak li qed jagħmel. Irid ikun iktar ta' advisor li jagħmellek l-spade work. Ġi jekk inti jkollok dak it-tip ta' bażi, taf tippivitja, taf tagħmel xi ħaġa differenti. U t-tfal li qed jiġu jistudja żgħażagħ, miktar minn it-tfal, iż-żgħażagħ li qed jiġu jistudja mal, ħafna drabi they come from families li għandhom businesses. U jafdaw lilna biex inkunu hemmhekk biex ngħinu l daw it-tfal jimirħu isibu n-niċċa tagħhom ġieli għadhom ma jafux eżatt xi jixtiequ imma għandhom bżonn exposure għal dit tip ta' qualification. U apparti l-klassi, pereżempju l-bira ħadni kif rajt post fuq social media tagħna, ħadnihom parti mill-lectures kienu ġew wieħed mill-private hospitals. Ftit ilu kienu għand employer li huwa in the retail. Aħna fil-curriculum għandek dal-exposure regolari ma' businesses li lesti they host our students biex jikollok dit tip ta' knowledge u għandek il-biċċa tal-apprenticeship li inti għandek parti mill-kors, għandek da tripartite agreement fejn dak li qed titgħallem qed tapplikaħ kif tajt l-eżempju iktar kmieni. Rent inti jisek, mux jisek, qed tinnova, qed tħares li sistema u tajt ismajna kif nista' nagħmilha b'modi differenti. Sintendi imma inti qed tidħol f'sistema li diġà teżisti. Jiġifieri inti għandek pereżempju l-accreditation. Ħaneħdu dik bħala konċett. Tista' tispjega lill-udjenza biex l-accreditation kif taħdem, kif il-fatt li inti istituzzjoni akkreditata. Kif taħdem? Mela għandek l-accreditation tal-institution l-ewwel net, ġifieri inti li għandek ir-regulator li f'Malta huwa l-Malta Further and Higher Education Authority li tiġi tagħmel assessment tal-iskola u hemm numru ta' standards u għal kull standard li tkun kapaċi ovvjament turi b'evidenza li dak li qed tgħid qed tagħmlu. Dak huwa l-parti tal-institution u mbagħad għandek il-parti tal-qualification. Inti għal kull course għandek curriculum li ġie miktub at the level dak li jekk inti qed tagħmel level tal-6 form qed ngħidu at level 4, u mbagħad għandek level 5, level 6 biex iġib degree, level 7 masters, level 8 doctorate. Ġieli dawk il-qualifications fil-private institutions huma kollha akkreditati mill-Malta Further Higher Education Authority hemm proċess li ħafna drabi jdum bej 9 xhur anke sena u nofs. Ġifieri inti tittaħdem dejjem bil-qudiem ukoll, inti tippjana. Fil-kull kors sama l-MFHA tajlek isma' tik il-barka tagħha. Huma l-lista huma public, ġifieri inti tista' tmur fuq il-website tal-MFHA, issib l-institution u ssib li dak il-kors li qed tajt, apparti li qed fuq il-website tiegħek li titturi li huwa akkreditat mill-MFHA, tmur tfittxu għal rasek, you don't need to take my or anyone's word for it. Issa, il-fatt li inti għandek essenzjalment il-ħtieġa li l-MFHA dik il-barka tiegħek, però fl-istess ħin inti qed toħroq prodott li huwa differenti minn dak li huwa tas-soltu. Nimmaġna li xi kwalità ta' frizzjoni, ma nafx tensjoni, ma nafx eżatt ħansejħula, però il-fatt li qiegħed f'dik it-tip ta' dak it-tip ta' ambjent illi inti qed tipprova ġġeddet xi ħaġa illi Ħandik eżempju. Ma nafx saqsejt ix-sew dil-mistoqja, ma nafx qed nispjega ruħi sew. Naħseb fimtek u ħanipprova nirrispondi. Mela, meta jiena xatlek aktar kmin li waħda mill-affarijiet li vera nemmnu fihek hija l-work-based learning. U Malta għandna act dwar work-based learning. Imma għal private educators ma kienx hemm mod ta' kif tista' timplementa work-based learning fil-curriculum. Meta nissammitijaw il-curriculum l-MFHA, ma kien hemm imkien fil-forms li nkunu qed nimlew fejn tista' tapplika il-work-based learning. Imma x'memx miktub fl-ebda form ma jfissirx li ma tippruvax tikkonvinċi ir-regulator tiegħek li jekk taħseb li huwa l-aħjar mod ta' kif tista' llum il-ġurnata ħafna universitajiet qed jitkellmu dwar il-work-based learning għandna kif għamilna konferenza s-sena il-ġimgħa l-oħra, hosting a number of providers f'Malta. We worked with the regulator u tajt eżempji mort iktar minn darba u rejt is-sistem pereżempju fil-Ġermanja kif japplikaw work-based learning as part of their education. Ħafna drabi meta hemm will tasal. Il-problema tkun meta l-ħin kollu you are coming up with new ideas. Xi kultant mbagħad issir peżanti. U din xi kultant tkun daqsxejn diffiċli kemm għalina x'kull darba jisu kull meta toħroġ bidejja ġdida jew qed tipprova tippuxxja l-boundaries għax f'Malta wkoll għandna eżempju bħal dik l-università li ħadni għall-istudenti tagħha x'kellhom jalquha
naħseb li xkultat weġġa ftit li poġġu l-institutions kollha fl-istess keffa. Naħseb if we've shown time and time again that we are a quality educator, mela ismani mill-ewwel bl-intent, għalmenu tieni ċans li tifhimni, mhux mill-ewwel isek le. X'inhi l-iktar ħaġa diffiċli qed tipprova tispjega l-regolatur bħalissa? Hemm diversi affarijiet. Waħda minnhom nemmen ħafna li għajdi kemm irrid naqbes fil-għoli imma almenu tieni ċans nidħol fl-arina. Jiġifieri aħna fil-private sector self-accrediting status ma jistax ikollok. U jfisser allura jiena rrid nistenna sena u nofs biex nipprovdi kwalifika ġdida. Sena u nofs fil-kuntest ta' kemm qed jiċċaqalqu l-affarijiet illum il-ġurnata huwa proċess twil ħafna. Mela tieni dik l-opportunità, ittilix imma bla doċċ. Jiġi għajdik x'inhuma r-regoli li rrid nimxi magħhom, x'inhuma l-standards, ħalli ma nispiċċawx sitwazzjoni li kulħadd jista' jagħmilha u f'daqqa waħda jkollna problema ikbar milli dik li qed nippruvaw insolvu. Jien nifhem ir-regulator li jrid jirregola, jrid jieħu ħsieb li ma jkunx hemm l-affarijiet isiru bla doċċ. Imma dik waħda minnhom. Oħra hija li barra minn Malta pereżempju hemm dual qualifications, imma m'hemmx regoli ċari kif nista' nimplementa dual qualifications f'Malta. X'inhu ma dual qualifications? Dual qualifications għandek ċertu pajjiżi li inti tkun qed tagħmel kors kemm magħna u ma' institutions oħrajn pereżempju tista' ġġib żewġ ċertifikati. Jiġifieri allura nkunu qed uncompetitive ma' universitajiet Ingliżi pereżempju li jistgħu jagħmluha mingħajr problemi. Il-regulator dejjem ikollu raġuni għalfejn jkun qed jirraġuna b'ċertu mod, ġifieri ħafna drabi jkollu the heart is in the right place. Imma jekk wieħed jifhem aħjar u jkun iktar proattiv li nsibu soluzzjonijiet li in ġenerali. Top għalik? Da wieħed mill-intoppi naħseb iva. Però intom marbutin mal-Università ta' Coventry. Dak wieħed mill-qualifications li nagħmlu ma mhuwiex dual. Bdejna bid-dual u il-regulator iddeċida li jixtieq jimplementa sistema differenti u lum il-ġurnata is-sistema li new students jibdew magħna l-MBA pereżempju mbagħad jistgħu jkomplu l-kwalifika jew ma' Coventry wara li lestu l-postgrad diploma, jew inkella jkomplu magħna, jistgħu jagħmlu specialization management, hemm modi differenti ta' kif jista' japplika. Imma għandna naħdmu domanda naħseb hi għalfejn għażilna naħdmu ma' Coventry jew nagħmlu xi ħaġa ma' Università Ingliża. Malta għaw l-impressjoni xi kultant li jekk il-prodott ikun Malti mhux tajjeb biżżejjed. U l-eħfef soluzzjoni ju tmur iġib il-prodott barrani u tbijaw f'Malta. U jiena I didn't want to subscribe to that methodology anymore. Għax bdejt inħoss li ħafna mis-sistemi Ingliżi ma kinux qed ikunu qed jimplementaw sistemi ġodda dak li għandna bżonn. Għala għamilt bil-maqlub, krejt il-kwalifika tiegħi. U mbagħad what can I do to show that it is equivalent to a foreign qualification? U għar l-istejna u implementajni għan bat stidilna il-Coventry in this particular case u ġew Malta għamlu audit tal-institution tal-kwalifika għalunna għalina l-MBA ta' Knights u għaddaqs li kieku għal MBA tagħna u għat tal-istess level. So minn hemm bdiet ir-relazzjoni ma' Knights, sorry ma' Coventry. Imma we would like to do that in many other qualifications. Imma għandna bżonn sistema daqsxejn. Però bħalissa ġifieri hemm dual qualification ma' Coventry jew le? Le, it is an endorsed qualification. Tista' tieħu ċertifikat jew ta' Knights, tittażel basically. Okay. Tittażel. Bħal ċittadinanza di. Fl-antika tittażel li waħda. Jiġifieri imma tista' hemmhekk qegħdin u inti x-xewqa ta' Knights hija li toħolhom it-tnejn. Żgur. Illa għaliex diġà ssir f'numru ta' pajjiżi barra minn Malta u ma narax għalfejn Malta m'għandix tkun b'sistemi simili as long li huma relevanti għal regulator. Ġa xi marriċ li regulator iħossu qed jagħmel xi ħaġa li mhix minna. Imma biex ma nkun nistgħu nikkompetu ma' pajjiżi kbar minna li qed joffru diġà daw it-tip ta' sistemi. F'dan il-kuntest fejn inti qed tidħol hemmhekk biex inkollu tipprova tara kif ħadd innova u ovvjament inti ċkejken ġo din is-sistema kbira. Tħoss li anke Knights għandha xejn ta' underdog? Knights is definitely an underdog. Because we are working in a space fej one l-ikbar kompetitur tagħna huwa a public institution mhux a private institution. Ġifieri aħna l-istudenti tagħna qed jagħmlu qualifications
in business management iridu jaslu jiġu x'għandna jew imorrux pereżempju l-Università ta' Malta. Jiena ma narax l-Università ta' Malta bħala kompetitur tiegħi, fis-sens we operate in the same space. We are part of the same team nasan ngħid. Inti ħammur lura għall-atletika, għax hemmhekk naħseb l-iktar mod ta' kif nista' nispjega aħjar. Jekk inti tkun sportiv u tkun tipprattika l-atletika f'dal-każ, jekk inti dejjem tiġri waħdek ma' trek, you can only beat yourself. You can only run against your own personal best. Imma jekk taċċetta li tpoġġi lilek innifsek f'kompetizzjoni fejn nies tajbin daqshekk, aħjar minnek, inqas minnek, ma' żmien minnu inqas minnek forsi jsir aħjar minnek, awtomatikament għandek motivazzjoni biex timeljora lilek innifsek. U t-tieni ħaġa huwa li bil-mod il-mod kulħadd qed jimprovja għax kulħadd qed jgħin il xulxin. U għalija naħseb l-Università Malta npoġġja f'dak il-kuntest, ġifieri jiena nixtieq li kemm aħna nimprovjaw iktar il qudiem u kemm l-Università Malta tkompli timxi l qudiem bħalma nixtieq li kwalunkwe institution f'Malta timxi l qudiem għax fil-verità d-dinja hija ħafna ikbar minn Malta. Illum il-ġurnata aħna noperaw f'pajjiżi oħrajn barra minn Malta, ġifieri allura f'daqqa waħda jekk qabel il-revenue ta' nights kien kollu jiddependi minn Malta, llum il-ġurnata għandna iktar studenti kważi Dubai milli għandna Malta. So, ħaniftħu in other European countries u anka fl-Afrika for different reasons. F'daqqa waħda, we might end up with similar student population ma mhux kollha din f'Malta. Ġifieri di li bil-fors irridu nimmeġerjaw is-suċċess bin-numri jisu ta' minnu l-aħjar. Tkun aħjar, mhux l-aħjar, tkun aħjar jekk dak li ġa għandek entu isir persuna aħjar. Kemm bħala mod akademiku u anka fil-ħajja tiegħu. Divera nikkonkorri magħha din l-idea ta' din l-analoġija atletika li inti għadha kif għamilt, jiena nissottoskrivi ħafna għaliha fil-fatt jiena bħalma taf niġi għandkom darba fix-xahar fejn nlaqgħu 20 ruħ li huma ġeneralment segwaċi tal-prodotti li nagħmlu aħna, blan u tir illi onestament ġifieri nkun ktib miftuħ. L-ewwel nispjega speċa jiena naf x'naf fuq il-messier tiegħi u anke nuri pereżempju xi ċertu eżempji fejn huma jkun jistgħu nispjega sma' din hija teknika li qed napplika hawnhekk. U mbagħad jistgħu jistaqsu l-mistoqsijiet kollha li għandhom biex jiena naqsam dak kollu li tallimt tul il-perkors ġurnalistiku tiegħi. U ħafna drabi ġifieri anke forsi ġieli insertajthom jiġu anke membri parlamentari li jkunu qed hemmhekk miż-żewġ naħat. U ġili tiġi mistoqsija minni, misma ġan nissal daw tajdilhom inti kif tkun qed taħseb, kif tkun qed tipprepara. Fil-verità dik hija parti mill-missjoni. Jien irrid li huma jkunu jafu l-istandard tiegħi x'inhu. Jien irrid li huma jkunu jafu li isma' jiena qabel ma tiġi fuq il-programm tiegħi qed nagħmel riċerka dwarek, jien qed nagħmel qed naħseb dwar il-loġika tiegħek jekk terġix jew le, u hekk qed naħseb eżatt. Ħalli għalfej, id-darba li miss, jiena meta tiġi fil-każin, għax partikolarment il-każin huwa forsi l-iktar post, forsi impenjattiv. Hemmhekk fejn tpoġġihom fl-arina. Fej eżatt, fej hemmhekk qed nitfalhom naqra saqgħu man-nar biex nara ta' fl-aħħar mill-aħħar ħafna minnhom ikunu nies li jew qed jitolbu li jkollhom ċertu livell ta' poter fuq l-assi u fuq il-futur tal-pajjiż, jew diġà għandhom. Allura jiena x-xewqa tiegħi tkun illi jiġu hemmhekk preparati ħafna. Allora, l-għan tiegħi parti mill-missjoni tiegħi hija wkoll illi isma' dan huwa l-standard li aħna nħossu illi persuna fil-ħajja pubblika għandu jilħaq. U ovvjament xewqa illi kif qed tgħid inti dawn l-atleti ma' trekk dejjem qed nafsu lil xulxin ħalli meta jiena mbagħad nkun qed intik kedda u jiena żgur ħalli nipprova ntik kedda, żgur li serraħ rasek dik hija l-missjoni tiegħi. Imma iktar importanti minn hekk li fl-aħħar ta' dik il-kedda il-pubbliku Malti jgħid alright, da jaf x'inhi jagħmel. Bomba. Bħal meta inti tagħmel stress test l-nies li huma fil-kumpanija tiegħek. Mhux nitix qed tagħmilha biex tkissru, qed tagħmilha biex tara li da jaf li s-servizz li fl-aħħar mill-aħħar qiegħed jipprovdi lin-nies li tawk il-fiduċja qed itihulhom mill-aħjar mod possibbli. Mill-aħjar mod possibbli. Take care and nourish your body with pure,
ethical organic vitamins and supplements. Browns, empowering wellness by prioritizing your health. Inti personali sajlek naqra fil-impriża, kemm ilek bil-business inti? Mid-2013. Mid-2013, ġifri qed ngħidu 13-il sena, qabel ovvjament kont taħdem, però mbagħad eventwalment iddeċidejt tagħmel din il-pass. Dal-pass. Kont immaġinak li inti ħajkollok għax inti għandek numru ta' negozji l ġurnata. Iva, għandna 5 kumpaniji li huma ovvjament l-education tkellimna fuqu, il-market research, HR advisor u corporate training, business events għal CEOs u il-kura fid-djar tan-nies. What is the unifying thread out of all of those things? L-ewwel net naħseb li il-partners f'kull kumpanija għandna l-istess viżjoni, jew għandna il-valuri, iktar mill-viżjoni, il-valuri huma komuni. X'inhu ma dal-valuri li għaddukom? Naħseb waħda mill-iktar waħda sempliċi biex nispjega, u forsi tinstema' ħafna bħala buzzword, imma when you do it, when you apply it, u n-nies li naħseb l-aħjar nies li jistgħu jgħidu jekk hux minna jew lew ma min jafni, integrità. Għax meta għandek Xi tfisser l-integrità? Integrità li tagħmel dak li hu tajjeb, naħseb l-aħjar mod ta' kif nispjegawha, tagħmel dak li hu tajjeb, dak li hu ġust, anke jekk xi ħadd mhux qed iħares. U meta għandek integrità allura fin-negozju, għandek tista' tibni tim madwarek, tista' taqdil il-klijent li jħossu b'serħan tal-moħħ li qed jieħu dak li għandu bżonn minn għandek. B'mod personali ma naħseb hija l-affarijiet li nħobb nagħmel jiena, ġifieri mbagħad il-common thread għalija huwa I can follow my passion. Jien naħseb meta tibda fil-business tittamel kollox, ġifieri kollox. Għalkemm mill-ewwel kellna employees fit-team ma naħseb għaddew l-isbaħ sena u nofs ma nieħux paga biex ikolli biżżejjed flus u nżid magħha mal-partners tiegħi biex inħallsu l-pagi ta' min konna qed nimpjegaw. Ma naħseb dawk huma ngħidilhom jien l-stripes that you need to earn, and if you manage to overcome that situation, then jisu ssir vera intrapreditur, mhux qed ngħid kull min ma ġralux hekk mhux intraprenditur. Imma titgħallem tkun reżiljenti u taħseb u taqbes il-momenti diffiċli li meta eventually ħajinqaraw problemi, diffikultajiet oħrajn tkun kapaċi taffronthom. Id-differenza hi li il-problema ta' meta tkun għadek kif dejt tkun daqshekk. Problema llum li jkollok kumpanija ħafna ikbar u ma tkunu proportionate ħafna drabi ma dak li tkun. Ma r-reazzjoni emotiva tiegħek u kif inti tesperjenza dik il-problema huma simili? Iva, għaliex ultimately inti ħafna drabi dak li tkun qed tibni huwa riflessjoni tiegħek innifsek. U waħda mill-affarijiet li tipprova tagħmel bħala founder entrepreneur, so to speak, huwa li issib nies li kapaċi that they can subscribe ma' dik il-filosofija u jagħmluha tagħhom. Għaliex jekk aħna nemnu li l-klient jiġi l-ewwel, naħseb kulħadd hekk jipprova jgħid, imma mhux kulħadd lest japplika lilu nnifsu biex il-klient li qed jaqdu jiġi l-ewwel. Biex taħdem fit-tim tagħna, dik il-filosofija hija sa ċertu punt mandatorja ma mhux għax titgħamilek bil-fors, għax tħossa, tqum fil-għodu, għax tixtieq tgħin il xi ħadd, tixtieq tagħmel xi ħaġa aħjar. U naħseb dak huwa one of the common threads li nagħmlu, huma relatati wkoll pereżempju bdejt l-ewwel ħaġa meta tlaqt il-post tax-xogħol tiegħi biex nibni l-ewwel kumpanija kienet biex nibni l-market research unit, l-lum ġurnata jisim esprimi. Allura, f'kull ma nagħmlu ikollek data. Ma rridx inkun l-iskarpan biż-żarbu nimqatta, nofri il-data għal-klijenti tiegħi u mbagħad għalija ma niġborix jew ma nimplementaħiex. I need to practice what I preach. Għal ċertu deċiżjoni ċertu kumpanija li ftaħna kienu għabażi tar-riċerka li għamilna aħna stess. Ir-riċerka tik ċertu peace of mind, imma fil-verità fl-entrepreneurship hemm dejjem ir-riskju. U tkun kapaċi taqgħod id-dots u tagħmel dak għax jekk ma tieħux riskju mela kulħadd jagħmlu. Allura dil-bilanċ bejn viżjoni, entrepreneurship u li tkompli tagħmel xi ħaġa għall-aħjar
hija naħseb li kienet il-common thread biex ftaħna dal-lum ġurnata kumpanija fil-grupp tagħna. Ma sara ġejja mistoqsija ta' Simon. U qalli li. Milli fim sew, di tkun domanda diffiċli. Ma naħsibx ta'. Le, ma naħsibx, ma kien importanti li għax kien Simon huwa persuna li qalli li jittallem ħafna minn għandek. Ma nafx eżatt flim kuntest, però qalli saqsih għajdlu jgħidlek il-fallimenti li tallem minnhom l-aktar l-imkienu. Iva. Ma naħsibx tkun diffiċli għalik għax inti persuna pjuttost open. Iva, le. Mill-li qed nieħu. U nista' nagħti l-eżempju għax kif naf il-Simon. Mela darba minnhom konna qed nibnu virtual learning environment ġdid, il-pjattaforma ta' fejn l-istudenti ħajstudjaw online. Online fis-sens mhux il-kors kun completely online, ma fejn qed jinteraġixxu huma magħna. U niftakar waħda mill-affarijiet li bdejna nagħmlu, tant kellna idea ċara ta' x'irridu nagħmlu li bdejna nkunu super speċifiċi f'dak li qed nippruvaw nibnu. U inti meta tibni software għandek bilanċ bej minimum viable product MVP jew inkella define il-product. U waħda mit-talimiet li kellna dak iż-żmien huwa li nfaqna l-flus. Li spiċċat ir-relazzjoni bej il-quality assurance person min-naħa tagħna u l-programmers min-naħa tal-kumpanija li kienet tibnieh li Simon kien one of this team. Saret vera diffiċli relazzjoni. U t-talima kienet I should have intervened before, I should have aimed for an MVP. What made it, what created that tension? Illa lix qatt ma kien tajjeb biżejjed. U tispiċċa li I had to leave all the money on the table u ir-relazzjoni tiegħi ma' min kien l-owner tal-kumpanija kienet iktar importanti mill-prodott. Let it be. The money you've ultimately earned anyways, even if I'm not going to make use of it, il-prodott. And I had to walk away from one of the biggest investments f'dak iż-żmien. Ġifieri għax kollox huwa relattiv. A couple of tens of thousands dak iż-żmien kienu ħafna iktar flus milli huma fil-kuntest tal-lum. Ma it's a failed project u kena nħallu hemmhekk seta' kien platform ħafna aħjar milli konna qed nużaw f'dak il-mument. U kieku mur lura għax imbagħad għamilna software. U kien platform għan nights ġifieri. Kien platform għan nights u għal skejjel oħrajn imbagħad. Ġifieri għax hu il-viżjoni qatt ma kien tagħna rari tkun il-viżjoni nibnu xi ħaġa li tajba lina biss. What we were trying to build would have been applicable for all schools in Malta at further and higher education. U l-isbali ġifieri kien li provajt tipperfezzjonaħ. Il-persuna li was working on the project was a perfectionist. And sometimes my role is to keep a balance between two parties. U ovvjament ma konċ on the ball biżejjed li ġrilek ikollok tkun tafda 100% fil-persuna. Mhux qed ngħid il-persuna kienet tagħmel xi ħaġa ħażina. She was working to her standards. Her standards were so high that made the project difficult. U fl-istess ħin forsi dak iż-żmien kont qed inkabbar partijiet oħra mill-business, allura li nkun fid-day-to-day ta' the transaction. Ma kienx tagħmel sens fil-aspett tal-rol tiegħi fil-kumpanija l-oħrajn. So din żvijat, ġiedi kienet one of the failed projects for sure. Is it a big failure? No, fis-sens stajna nirkupraw minnu b'mod faċli. Imma tallimna ħafna xillum il-ġurnata komplejna ninvestu in technology and in software u tallimna minn dak l-isbal. U llum il-ġurnata x'qed tipprova titgħallem għandi? So we launched by nieħdu l-eżempju tal-AI li għamilna l-ewwel. So if we're creating AI mentors for the space of education, il-viżjoni tagħna tal-AI application hija ħafna ikbar minn dak li spjegajt. Imma you iterate and fast, you fail fast, and you launch, and you improve. And then you build on top. Milli tistenna by the time kieku nagħmlu l-proġett kollu, naħseb li AI ikun ġa avvanza ħafna iktar milli qegħdin illum. Nkunu tlifna a couple of years kieku. I think it would be insane and irresponsible li ma natux rollout ta' prodotti jekk nistgħu nagħmluhom qabel li jkunu tajbin. Mhux qed ngħid tipprovdihom at the risk li mhumiex tajbin. That is why you pilot. First not with the client, then with a selected number of people mill-klijenti tiegħek li jkunu jafu li huma parti minn cohort li qegħdin hemmhekk qed tittestjaw biex inti ma tofrilhom xi ħaġa li mhux minnha, and then you keep on iterating until you launch better versions ta' dak li bdejt minnu. Dak huwa li tallimt. Il-mistoqsija tiegħi hija illum il-ġurnata
x'għadek issib diffiċli? Naħseb li klar ħaġa nsib diffiċli huwa managing people in the sense sometimes you would wish that some of il-kumpaniji tagħna huma kumpaniji bħal kull kumpanija oħra. Naħseb one of the biggest challenges that I still see today is communication. For you. Communication amongst people. Right. U jien nipprova nkun a good communicator. Am I always a good communicator? Naħseb il-team tiegħi jista' jirrispondi aħjar minni. X'taħseb li għajdu? To be fair, naħseb li from a team point of view, they would subscribe that I am a good communicator. And I am a very vulnerable and transparent communicator. Naħseb, you need to lead by example. You need to, when you make a mistake or when you get something wrong, you need to communicate it very openly, ma taħbiex, ħalli ħadd ma jħossu ma jistax jikkomunika minn naħa tiegħu xi ħaġa li tkun ġrat lilu. Ma jkollok xi kultant dawn issues between employees, maybe between different departments, li tkun tixtieq li wara dat taħriġ kollu li tkun għamilt training, il-coaching, tkun tixtieq li daw ikunu problemi tal-passat. Ma from time to time jerġgħu jinqalgħu. And you need to deal with them. Thank God, l-ġurnata l-kumpanija kibret li some of these issues are tackled by people responsible for this within the organization. Imma meta mmur id-dar fihom naħseb, dawk l-affarijiet ngħid Istina, why did this happen? What could we have done better? What can I do to avoid this situation? Anke jekk m'għandekx taqsam magħha. U int personally, how are you trying to grow? I try to grow. L-ewwel I'm a lifelong learner, naħseb for a better word. Jiena l-ħin kollu qed nisma' xi forma ta' kodba jew podcast through headphones jew fil-karozza. Hekk titgħallem inti? Jiena l-ħin kollu qed nisma' xi ħaġa u nfittex ħafna affarijiet ukoll. Għandi ħafna passjonijiet u interessi. Pereżempju, jekk nixtieq li aħna nkunu an AI first company, aħna nħallsu Claude għall-employees kollha tagħna pereżempju. But I cannot tell everyone use Claude to 2x, 3x, 5x your performance. Imma jien ma nkunx l-ewwel wieħed li qed nipprova nużah jiena u ntejjeb. Ara inqata' ħafna ħin isu hobby għalija li nkun qed nipprova naqbad problema ta' xi ħadd u nhar nix kapaċi nsolvija by automating it. If I manage, then my next responsibility is to teach on how to do it themselves in the future. Għax inkellek inżomm it-team dipendenti li jien nikrea soluzzjoni. Fil-verità ma tajtomx il-qasba, ma tajtom il-ħuta kieku. Bajt taħdem mid-dar jew ġo xi kaffetterija storbjuża, mela mhux tiġi saħdejn għall-business labs, post ċentrali, kwiet sabiħ u li fih tista' tagħmel użu minn hot desks, uffiċċji, boardrooms li trid. Tista' taqbad u tfetx fuq l-adba mingħajr ma tafżal il-ħadd u serraħ rasek li żed inqeda. U jekk titlaq 4 min nies jew 40 se joħorġuk ta' nies. Business labs, xittit aktar. Meta dik żewġ it-tfal, x'inhu ma l-eżjed affarijiet li tixtieq li huma jitgħallmu, huma jikbru? Naħseb l-iktar ħaġa li nixtieqhom jitgħallmu li jkunu naħseb a very simple thing, good human beings. What does good mean? Good means that they stick out to the vulnerable, li huma kapaċi ma jmorrux mal-massa għax hija konvenjenti, imma li jkunu hemmhekk li jgħinu l-ħaddieħor they indicate to other people. Għax meta tkun ġo għadek żgħir u tkun qiegħed fi grupp, faċilment biex tidher cool jew biex tidher tajjeb tipprova tagħmel dak li huwa ħafif. Imma naħseb waħda minn affarijiet li nixtieq li tfal tiegħi jitgħallmu huwa li jkunu leaders is not the word, għax jiena ma jinteressanix li jkunu leaders, ma trix tiddeċidi għat-tfal tiegħek, imma li jkunu nies li meta ma konċett narhom naf li nista' nserraħ ras li they did the right thing. Kif tallimilhom di? Naħseb by practicing and by showing what you are doing. L-lum il-ġurnata, l-familji tal-lum il-ġurnata, we are very open. Ġifieri qed niddiskuti at the level that they can understand, even things that are being, I am enduring challenges li qed naffrontaw jiena fuq fix-xogħol tiegħi. L-lum il-ġurnata għandi ħafna intrapriżi, allura dejjem ikun hemm xi ħaġa li jkun għaddejja. Tipprova tispjegalha b'mod li jifhmu huma li jkollhom interess. Jien mhux qed nibni family business, mhux qed ngħidulhom da kollu biex xi darba jieħdu posti. Jien naħseb posti għandu jieħdu l-aħjar persuna li kapaċi jokkupah. Ġifier li it's a done deal għax il-papa għandu businesses mela they are covered. I want them to feel that they need to earn whatever happens to them. I will help them
and support them. Ma jagħmlu dak li jixtiequ huma. Dik waħda minnhom u naħseb li il-parti l-oħra x'għadhom l-iskola u għandhom numru ta' extracurricular activities li you can do extracurricular activities not at the expense of doing your part in education as well. Ġifieri, is-sistema li qegħdin f'sistema li tiskrivejt qabel, do I ask them to be the best? No. I want them to do well, ma li jagħtu każ u għax fil-verità you have a much easier life jekk inti tkun within that category li can carry on within the educational constraints li għandna bħalissa. Imma anke tagħmel extracurricular activities. U affarijiet li tixtieq ittihom li forsi inti ma kellekx? X'nixtieq intihom? Naħseb qas nafx nirrispondik. Mhux ma nafx nirrispondik, hija daqsxejn domanda kważi nasanna diffiċli. Għax illum għandna l-aċċess għal ħafna affarijiet. U l-aċċess għal ħafna affarijiet li huma anka ta' natura materjali tista' tipproduċi tfal li mhumiex neċessarjament it-tip li kont qed niddiskrivi qabel. Ara xi kultant forsi waħda mill-affarijiet li I struggle with. U nipprova nitkellem ma' Eliza l-mara tiegħi u ġieli anka nipprova nġib feedback minn other entrepreneurs, businessmen and businesswomen, insomma x'inka tinstama fil-maski. Ta' kif nista' intella tfal li huma mhux assuming that everything is offered to them on a silver platter. Ġifieri, they need to grow up and earn. Ma minnaħa l-oħra fejn hu l-livell. Għax imbagħad jekk iżżomm wisq għalfejn forsi tkun wisq diffiċli. Dak il-livell naħseb għadni ma nafx fejnu. Għadni sal-lum qed nipprova nsib il-bilanċ bej waħda u oħra. U fuq affezzjoni u hekk? Hemmhekk hija xi ħaġa li meta kont tifel żgħir jiena kienet kważi fid-dar tal-parents tiegħi kienet kważi absent. Jien qatt ma rajt il-papa tiegħi janna l-ommi, despite li naf li kienu jħobbu xulxin u sal-lum għadhom flimkien u ma jgħodux mingħajr xulxin. Rarissimu niftakar l-ommi tannaqni u l-missieri naħseb kważi qasqat. So that was something I said, this has to stop in this generation. Kullum il-ġurnata, I am affectionate, I love hugs, I love giving them. U tiskanta, mbagħad it-tfal meta jkunu f'dik is-sitwazzjoni jiġu huma stess, ġifieri nieħu gost li t-tfal jiġu janquk u to be fair, I have an exceptional wife, ġifieri I cannot do what I do kieku m'hemmx Eliza. Eliza is very different, ġifieri l-ambizzjonijiet tagħha huwa li tkun an exceptional mom, li tkun persuna tajba, is the person that jekk ngħid mostly takes care of our kids, it would sound li jiena ma nagħmilx il-parti tiegħi. Imma per eżempju for the first 9 years, Eliza iddeċidiet li tkun full-time mom. Not everyone is willing to be a full-time mom, ġifieri to quit their profession to be full-time mother. Li għalli ħadem tajjeb, kien hemm sagrifiċċji financial għax meta 9 years ago the business was not where it is today, so we had to overcome, but we found a way together. U naħseb ħafna You think that constraint made you push harder? Le, għax il-North Star qatt ma kienet to make more money. Money came as a result. It was doing the right thing and fulfilling the vision and the ambition. Ma rridx ninħebba milli ngħid li m'iniex bniedem ambizzjuż li m'hemmx ċertu objectives u goals li nkun nixtieq nilħaq. Imma ħafna drabi huma marbutin ma fejn sejrin, mhux ta' kemm ħandaħħal flus. Ħażażiret minn perspettiva differenti forsi. Il-fatt li x'għad li jisma' Eliza. Eliza. Il-fatt li Eliza hija daqshekk om tajba mela her end of the bargain vera tiżommu di. Inti bħala de facto provider tħoss li trid tkun provider pariċ kemm hijhom tajba? Le. Naf li jisniet naħrab il-risposta, ma le. Le, tkun onest. Nasab ħaddieħor kien iktar isibha faċli li hija mela nħoss responsabilta. Le. Dak li nagħmel fil-ħajja tiegħi professjonali, I find it, for a better word, easy.
So I'm working to my strengths. And working to your strengths every day fulfills you, it helps you be better at what you are doing, kemm għalik, kemm għat-tim tiegħek, għax inti wara kollox ma tix tkun tajjeb int għaskapitu ta' min huwa fit-tim tiegħek qed jaħdem għalik. So not at all, fil-verità kienet jisu daqsxejn ta' communication li kellna bħala parents li jekk ġiri ftit, jiena kważi qasqat ma niftakar li tlift Parents Day jew ma mortx ċertu extracurricular activities ta' tfal. I also wanted to be there. Darba wieħed mill-akbar ħbib tiegħi. U kont nirrispetta ħafna darba qalli issa da he is in a good position, was offered good education, ħajjiret ħafna proprjetà, probabbli ħajjiret ħafna flus. Imma kien qalli xi ħaġa li baqgħet miegħi. Qalli il-papa tiegħi rari kien preżenti. Kind of kważi ma nafux. Ir-relazzjoni hija limitata ħafna mal-papa tiegħu. Għax ta' dejjem kien jaħdem ibes ħafna u jiena meta xi darba nispiċċa f'dik is-sitwazzjoni kolli tfal jien ma nixtieqx li tfal tiegħi jgħidu il-papa kien tajjeb f'xogħlu ma nafux minnu ta'. U I try to improve on that every day. Do I find it easy? Not at all. I find it easier to be the entrepreneur naħseb milli to be a father. Ma naħseb it's good that I don't feel I am an exceptional father because there's always something to aspire to be better. U dak li nixtieq li jaħsbu fuq it-tfal tiegħi ġifieri I was there when it was necessary. When they felt vulnerable, when they were happy, for all types of emotions. We cook almost every day at home, like every family. We enjoy going out for coffees or for food. We enjoy the family activities fl-imkien. Għalfejn sibhom iskettajt li importanti dawn ir-ritwali li tiklu fl-imkien? Għaliex memories are not built just by going one time on a good holiday. Umbat fil-komplement tas-sena ma teżistix, għax għandek affarijiet oħra ta' responsabilta u tinjora l-iktar nies importanti f'ħajtek. I think if I ask my wife, am I doing an exceptional job? Tajlek żgur li let, nista' nagħmel ħafna ħjar għax tajli ġieli tkun hawnhekk vera, imma moħħok ikun jidher li driftja. Mhux kultant then you just need a nudge and you come back to the situation. Sometimes you can't help it. X'moħħok jibda jaħseb f'idejat u jibda sejjer fid-direzzjoni tiegħu. So, naħseb dak li nixtieq li tfal jaħsbu fuqi. Meta kollox jimxi ħarir, affarijiet sbieħ iseħħu. Ordna l-Flexi Bundle tiegħek issa. Naħseb li dan kienet konversazzjoni tajba, kienet kont trasparenti. U naħseb fimna aktar, jien fimt iktar speċi xi motivak bħala persuna. Qabel ma nagħlaq għandu mistoqsija Geri għalik. Lura l-ewwel chapter li għamilna fejn konna diskutu l-edukazzjoni f'Malta. Taqbel li low levels u l-levels huma b'xejn hija tikkrea kultura ta' applika l-kollox mbagħad naraw pereżempju forsi qed tidħol għal dak l-artiklu li semmejna li qed ikun hemm iktar falliment minn qatt qabel għandi esperjenza marbuta magħha ma. Jien naħseb il-problema mhijiex għax huma b'xejn jew le. Il-problema li s-sistema hija waħda, jew sa ftit ilu kien hemm waħda biss. Li għax anke jekk qed iħallsu ġieli mhux biżejjed li ħajapplikaw lilhom infushom u ma rridux inkunu f'sitwazzjoni li il-flus huma barrier biex it-tfal tagħna jistgħu jagħmlu progression il qudiem. Jiġifieri
il-flus qatt m'għandhom ikunu il-barrier for growth or for education. Ġifieri naħseb is-sistema marbuta mal-matriculation certificate hija komplessa. Hemm ħafna affarijiet li wieħed irid janalizza. Ma naħsibx li hija faċli tibdel is-sistema, ġifieri naħseb il-Ministeri tagħna, il-Ministru tal-Edukazzjoni ma jqumx filgħodu u jgħid ma rridx inġib change, żgur li jixtieq change, żgur li jixtieq l-kurrikulum jonqos pereżempju li jkun aħjar, imma meta jkollok for a better word vapur daqshekk kbir, mhux faċli tibdillu d-direzzjoni, għandek ħafna layers u ħafna nies fis-sistema li mhux kollha għandhom l-istess intent. Meta tmur għand il-suġġetti differenti mela naqqas daqshekk naqqas di, ħadd ma jkun irid inaqqas mill-parti tiegħu, ġifieri naħseb is-sistema hija komplessa mhux għax m'hemmx willingness min hu responsabbli u minnu, ovvjament, we've been under a very long administration of one party. Ma jinnajt, ikun min ikun fil-gvern l-intent u li jkun hemm improvement, għalla ħajsle. X'inhu ma il-punti l-iktar li taħseb għandhom bżonn jinbidlu flow level u A-level, x'inhu ma? Jien naħseb irid tkun hemm l-ewwel net deċiżjoni diffiċli li jridu jittieħdu fil-pat qabel ma wasalt għall-low level għall-A level. U parti minna mhux ġejja mill-għalliema ġejja mill-parents. Aħna nemmnu wisq fil-homework u hawn min jaċċetta u jifhem li il-mod ta' kif wieħed jista' jitgħallem huwa billi tkun iktar applikat fl-iskola u kważi wara l-iskola ideali ma tagħmel l-ebda homework. Illa li suppost dak il-ħin tgħallimtu fil-ħin tal-iskola u l-affarijiet l-oħra li ħadd itgħallem huwa through the extracurricular activities. Right. Most parents will never accept a no homework policy. U naħseb ħafna nies f'sitwazzjoni li jieħdu tip ta' deċiżjoni mhux komdi naħseb u minnu li jieħu deċiżjoni li waqaf il-homework għax ħajkollu rewwixta min-naħa tal-parents. Però ngħidu ipotetikament, iddeċidejna ħajja fil-homework. Xorta jibqa' li għandi bżonn tagħmel low level. Mela, il-parti l-oħra jekk ħanibqgħu mal-ewwel, apart li jispiċċa l-homework jonqos l-ammont li hemm fil-kurrikulum. Hemm wisq load fil-kurrikulum biex tkun tista' tapplikah. Wara kollox, aħna dil-fissazzjoni li at O level titkun isek taf is-suġġett inside out. You are building a basis, pedagogija ta' viżjoni ta' understanding ta' suġġett. M'għandekx għalfejn billi tagħmel xi ħaġa ftit inqas u mbagħad tiddeċiedi li tista' tapplika through projects. Jiġifieri li tista' tagħmel proġetti using AI at home, ġifieri tfal. Nistgħu nkomplu japplikaw ċertu affarijiet billi iffittxu l-informazzjoni, jsibu sistemi li jistgħu jitgħallmu iktar billi huma they're hungry for information, mhux iridu bil-fors jagħmlu l-homework, wara l-homework u mbagħad iridu illum we've become slaves of the system. Bej l-extracurricular u l-homework, kważi qas ikollok ċans tgħixek ma toqgħodx attent. Għar minn qed imur anke l-privat, għax imbagħad għandu xi ħaġa oħra, qed jonqos minn xi ħaġa biex isib il-ħin għall-privat. Ġifieri dawn huma sinjali li ilhom jeżistu inna nafu bihom, ġifieri ir-raġuni għalfejn qed insuwa daqsxejn diffiċli hija il għaliex is-sitwazzjoni fl-education hija komplessa, għandek ħafna layers, ħafna livelli, għandek ċertu skejjel privati forsi li ħadu għandhom iktar autonomija, allura ddeċidew li fil-kurrikulum tagħhom jistgħu japplikaw transversal skills xorta waħda waqt li qegħdin jagħmlu xorta preparazzjoni għall low levels u għandek sistemi oħrajn ċertu skejla anke l-head of school. Il-head of school ħafna drabi can have a very important say, jiġifieri il-prinċipal ta' skola, għax inti il-leader tal-iskola. Tista' jew you go for what's easy and you do what is asked of you. Or also being a bit of a rebel within the situation and find a better way for the people under your care or the people under the care ta' head of school huma kemm l-allima u kull min huwa f'dak il-livell u l-istudenti ovvjament. Ġifieri il-kurrikulum fil-fema tiegħek għandu jiġi daqsxejn diminuit. Ma nasibx li fil-fema tiegħek ma rridx nidher li sal-idea tiegħi, naħseb diġà kien hemm iktar minn darba direzzjoni mill-Ministru tal-Edukazzjoni li għadu kif inbidel li l-kurrikulum li jonqos u naħseb it was the right thing to do.
Biex kun jista' jiġi iktar applikat. Biex jiġi iktar applikat u m'għandux għalfejn ikun daqshekk kbir. Għax wara kollox meta naraw l-iskors tagħna jekk immur lura għall-iskors tagħna tal-PISA u affarijiet oħra, we are underperforming. Ġifieri għalfejn għandna kurrikulum daqshekk kbir biex imbagħad l-istudenti tagħna għandna numru eżaġerat ta' tfal mhux kapaċi jaqraw b'mod kompetenti. Min għalija over 60% id-data. That's a very significant percentage għal tfal li ħarġu mill-iskola mhux kapaċi jaqraw sew. Gary. Biex niċċara l-kommenti tal-ewwel ġifieri, jiena ma nemminx li għandu jkun hemm ħlas in rispett ta' kif kienet qabel, nemmen li qed ikun hemm carrot and stick bħal isma' għamilhom u forsi li ma tgħaddix. L-esperjenza tiegħi jiena l-iktar wieħed forsi li għamiltom riċenti, low levels, kieġġi Tommi, għad li isma, għad li għadni kemm ħallaslek 200 u xi ħaġa euro, għad li ma tgħaddix titħallasni lura. U dik l-istudent inti titfgħu fiħsieb li isma' eżatt, isma' ħanistudja, ovvjament ma ġrax. X'ma ġarax? Li ħallejt mill-wieħed u insomma. Ma fallejt minn xejn. Min fallejt minn xejn, u mbagħad ġiet qalt li isma' taf li mhux vera u l-affari, imma biex titfani ġu dak il-mindset. 4 snin down the line, spiċċajt invigilator what? Daw low levels. Kienet ġabdi ta' b'xejn u meta tara ġifieri ħani kolli ngħidha għala bibismu ta' tfal ġifieri saret. Imma hemmhekk fejn it's not il-problema mhux għax b'xejn jew mhux b'xejn. Huwa tip ta' ċittadin li qed intellaw. U għalhekk jiena there is many factors to it ġifieri. L-education is about fulfilling human potential. Għax jiena nifhem il-punt tiegħek huwa punt importanti ta' li l-flus ma nonx ikunu l-barrier. Però mbagħad hemm li f'soċjetà fejn l-ogħla valur sar il-flus u inti tneħħi dak il-valur mill-eżami essenzjalment qed tiddevalwa. Għax issa m'għandix mod ieħor jiena li nikkalkulah il-valur għax mhux il-flus l-ewwel. U f'dak il-punt naħseb jola l-bibiżmu li qed jirreferi għalih Gary. Però jiena nemmen li hemm żgur hemm metodi oħrajn li inti tagħti valuri li xi ħaġa lil hinn mill-flus. L-abibizmu, il-kelma. Gary, prof dejtilna ġifieri, verb dak jiġi l-abibizmu. Għall-ġol Urban Dictionary. Mela, skużani, teliflek il-ħsieb. Jeżisti f'aspetti differenti, ġiri narawha sempliċement jiena nsuq. Waħda mill-affarijiet li u kont inħobb insuq. Imma waħda mill-iktar affarijiet li niddejjaq nagħmel illum il-ġurnata hija insuq, speċjalment issa li ġej is-sajf u tibda tara il-road rages li ħajkun hawn fit-toroq. Il-kortezija lej xi ħadd li għandu bżonn lajnuna fit-triq. Waqatlu xi ħaġa, waqa'. Ħafna drabi people just keep on walking, ġifieri. So dawn huma affarijiet li rridu inħarsu lejhom mod iktar profond. Ma naħseb dija konverzazzjoni oħra fit-tul. Imma ma naħsibx li il-flus. Mill-perspettiva tiegħek, partikolarment bħala imprenditur li dejjem qed tipprova inti ġeddet sistema biex ittejjiba. Mela, trid tneħħi il-barrier of entry. Però because of the law of unintended consequences, one of them is okay, then you've devalued the object. How do you resolve for that? How do you see it being Aħna fixed? fil-qualifications tagħna bil-forsi li tkollok ċertu livell, ġifieri ma tistax tidħol jekk m'għandekx ċertu kriterji, imma dawk il-kriterji mhumiex l-unika mod ta' kif tista' tiġi aċċettata għall-kwalifika. Biex intik l-eżempju tal-masters l-ewwel, jista' jkollok degree u ftit snin ta' esperjenza, ma jista' jkollok diploma mhux xejn, għax inti xorta tkun kapaċi tgħaddim is-sistema, imma pereżempju ħafna iktar snin ta' esperjenza. Dak huwa l-mod ta' kif bdejt. Imma naħseb l-iktar ħaġa importanti hija l-missjoni ta' fejn wasalna. Jiġifieri li aħna we're not creating headcount, imma qed nagħmlu xi ħaġa li hija meaningful biex tibdel l-istudent, għax ultimately kull student huwa individwu. Jekk jiena ħnara il-volum imma ninsa li għal kull biex tilħaq dak il-volum kull student huwa individwu bil-ġerni tiegħu, bil-problemi tiegħu, bil-baggage tiegħu. Aħna tin hemmhekk biex ngħidu kull individwu jsir xi ħaġa aħjar minn dak li daħal l-ewwel ġurnata fil-kulleġġ. Fuq dik il-nota, qabel ma nagħlaq kif kienet l-esperjenza tiegħek? Tajjeb ħafna.
ħadd gost fis-sens kollaborattiva. Dirt ħieles ħafna throughout. Proset. Grazzi. U naħseb li samta ħafna affarijiet li ħafna nies mill-fludjenza tagħna vera ħisibu interessanti. U jalla li jkun impetus biex il-konverzazzjoni tkompli. U għax aħna trejn imprenditori li eventwalment ukoll tissarraf fatti. Grazzi. Grazzi ħafna. Grazzi lilek, grazzi l-kum insegwu, grazzi l-Bon, grazzi l-Geri, grazzi l-team kollu tiegħi, grazzi lilkom il-Patreons. Kien ħobkom. Ma, narakom darba li miss. Mela tlaqna.